Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistidna jesprimu l-ħsib personali b'mod liberu u responsabli fuq suġġetti varji. Mux neċessarjament kun qbil ma l-opinjoniet tal-mistednin. Għalek nistidnu l, l udjenza sabiex tevalwa l-argument miġġub u blebda mod ma jisir attak personali fil-kommenti. Ija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabilta u b'rispetzħieħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside of this world. Grazie l-ilkom u għal-istadina. Grazie ħafna, d-demnu peċin nġi jena għetkellem n dem kun interesanti Illum fuq xiex ħan id-diskutu kien. Mela, illum xtaqt nitkellem dwar il-politeizmu u il-monoteizmu illi nsibu fil-rakkonti u fil-testi bibliċi. Illa li xem dak il-twemmin illi fil-bibja jem monoteizmu bis. Sewa, fil-bibja jem izjet politeizmu mill-li Il-monoteizmu ejet ejet jenata pjatta biex biex psaħita biex izjet nitċara u politeizmu monoteizmu. Monoteizmu għat wemmin falla wieħed. Sewa, u l-politeizmu għat tħaddin ta' diversi religjonijiet. Tajjeb, issa. Għalli nibda biex nidentifika Anzi biex niċċara ċertu għaffariet dwar simbolizmu fejn jitħol il-monoteizmu u kif min ippersonalizzaw l-elementi naturali fħafna għallat biex umbat il-Romani ġabu għam għallawijħed. Sewa, maħan ibdew mill-ewel kelma lijem fil-ktib tal-ġenesi, bereċiet, ġifiri il-bidu. Il-bidu. Il-bidu, sewa. Mekke illi il-natura sawa, b'fomma qalet let there be light sewa issa fil verità fil kreazzjoni kollox jisir l-ewel fil-spirtu l-ewel jisir il-konxu u bat jisir il-ruħ l-spirtu jimmanifesta fil-rejam fiziku Sewa, mela kollox kull ma jisir l ewwel jisir spiritu. Umbaħt jisir fiziku, issa f'dan il-konċet ta' let derbilajt. Lawtur l awtur sakru xat jiprofa jiejt. L-għol marridu naraw il-li kollox huwa vibrazzjoni. Sewa, il-ħol inwa vibrazzjoni. Infatti jem dik il- Dik il-frazi il-li tejlek, biex inaċċessarjament frazi, anka meta tkun qed titkellem mod kazwali, jew tgħidha inti jew tismarxat jgħidlek life is vibrant. Vibranti, illa lix il-kelma il terminu Vibranti, huwa għed tid-diskrivi il-ħajja. Ma l-allura, let bilajt, inti il-ħos tarax, ma tarax, il-ħos tisimaw. Imma, l-autor sakru għed jiprofajti jelna, bħala eżempju, xaħat. Et jajt let der bilajt. Sewa, imma l der bilajt, isak għed tispiega inti, T il B -b -b illi ma tidirx u qiegħda timmanifesta. Sewwa, u nixtieq nuri dan il-video ta' kif bis-sound illi ma jidirx jimmanifesta f'xi ħaġa il illi inti seta' b'ajnejk. The first experiment for the Cymatics music video is called a Cladney plate. Now, Cladney plate is basically a metal plate attached to the top of a the speaker. There's sand on top of the plate, and you play different tones through the speaker. The plate vibrates, which forms different shapes depending on the frequency of the sound. minn dak l-aspett. Jena xtaqt di daqxen is-simbolizmu ta' xem għax hawn min b'mod konkret. Illi eżempju Alla fil-verità hekk all qal is-sema u qal ħalli jkun hemm id-dawl bħal ma insibu fil mina jekk mhux ser żbal fl-Evanġelju ta' San u jew San Mattew. miktub illi waqt illi San Ġwan kien qiegħed jammet lil Ġesu. Sewa wara li għandu fil-ġordan, infetħet is-sema Nizzel l-Angelo Kostodju, sewa, dak il-beċun il-ħamiema, un-stama vuċi dan u għabni illi li jena ferħan bieħ, jena kontent bih. Dawn ħafna mir reliġjużi joħdu għom for dan avveniment storiku, dan mux veru da kollu simbolizmu, sewa. Issa, b'dan is simbolizmu jena nishtiq naddi. Nishtiq niftaħ f'detta li johra il Kemm is segwaċi kristjani, możajċi, jew kella ebrej jew lut, jew kella musulmani jahzbu, illi f'kull avveniment li jen fl-iskettur sagri tagħhom, alla dan li jridu jemmnu bih, hija tibdaħal f'kull avveniment għal mott tal-kelma, jenna faddej bil-karozza jiena u nfqajt bil-karozza. Ow u min skużi tal-bass Iġħalek temmen, illi naqra naqraħħabad bil-karotza, għalla ħi għakwamba għonġ b'nidem se għu ta' finti għamil xieħħġ ma' l-għura l-għastigani. Jawen kalla, miet, għalla ħadu, dakken b'nidem ħazin ta' għalla ħadu, irridu bil-forsi daħlu l-għalla, Ovvjament, il-natura edha kullim kien, għandek l-opposti, ittajjapu l ħażin Iġifri, il-natura ma tistix tiġi esklużha, imma meta nippersonalizzaw in-natura u nipprovaw ngħidu. Ħanzi ħanati biex nagħti iżjed eh, nagħti iżjed visual ta' xi meta inti qed tippersonalizzar xi ħadd. <coughs> meta fil-kreazzjoni sewa insibu fil-Genesis, sewa fit-tieni kapitlu, hemm miktub. Mela, inti tibda mill-ewwel ġurnata għandek is-7 Days of Creation, illi daw ġew da' totalment l-sej li kopjati mis seven Tablets of Creation. Da mhux qed vitom daw qegħdin fil-Mużew Brittaniku Londra, il-British Museum. Saru. Sewa, ovvjament. Ikkup il genesis ikkopjat minn fuqhom. Sewa, issa. Għandek l-ewwel ġurnata l-awtor sakru jgħidlek God. End God it ne ġurnata l-istess, end god. it le ġurnata l-istess, end god, raba ġurnata, end god, il ħames ġurnata, end god, is-sit ġurnata, the Lord. Zġara. Għalxie xie personalizza u natura issa tawa isem. Illa e li ġaw dawn l-entitajiet intelligenti fis-sit jum sewa u għemmek bdiet il-prokreazzjoni. mill l-ewel konna għabel il-sitjon konna fil-kreazzjoni illi s-sir bin natura. Sewa, fil sitjum sibu il-prokreazzjoni. Infatti, fil-sitjon il illi għalla għamil l-ewel għamil l-annimali, għemma dak mux għalla għamil l-annimali. Sewa l-ewel netan dik il-izbal illi ridu bil-fors il-kreazzjoni intuwa gender intuwa sess għal raġa, għax, għax, għal għalla, għax xiex mara, għax xiex mux it tnejlu u fuq il bni demna faħu fuq l-annimal Eġġi fi, għem ħafna farijet, eżat, eżat, eżat. Hemm ġenetika mdaħla, Sewa, issa l-ġenetika minn mod ta' kreattiv, minn mod kreattiv kif ta' mela natura, l-ġenetika hija b'mod misterjus. Sewa, imma il-prokreazzjoni issir illa li għandek xi ħaġa diġa lesta mill inti qed tagħmel prokreazzjoni. Mela, mela, mela. Mela, qabel il-lut ma kienx hemm

Wahda Eżatt, bass. neutrali, infatti, il natura neutrali. Ma għandix ħsieb il-li t-kastiga l-dak. Jow t-premja l-liħor. Emma li għom, għalla kien dak ta' jibu Infatti, meta nirreferu għan natura bħala għalla, il-natura i taj jibu imma ma ir rieda kif il-religjus. jħaddan jibħaddan dikittib ta' t-wemmin, sewa, il-natura ma rieda. Ma tikkastigax, ma tippremjax. In-natura meta ssir meta forest fire sewwa, meta ssir jinnaf's il-luvju, x'jizzo namix, imma -hmm. xejn tikkasti għal xi <muchet> ħadd. in natura. Tik in <muchet> <dik> natura. Tik <muchet> in natura. Issa jekk inti tittemmin li hemm xi ħadd qed tikkastiga kif kienu jemlu l-ġnus l'antika <laughs> eżempju vessuvju, żbroffa, għax Lalla Vulkan qabżiet l-oċċinga u reti ridjaqet il-pompejda sewwa. Dawk huma kollha mitoloġiji bħalma nsibu l-folklor fi żmien il-medjavali sewa. Issa, mela l-għura fissit jom insibu illi ġew dawn l-entitajiet illi huma evoluti ħafna iżjed minna u prokrejaw il-ħajja kif nafu ma tassib id-dinozawri l-ħajja jgħidlek jgħidlek and God the Lord, the Lord, daqseg God, għax unbat jibdew jgħidu l-The Lord God. Inti tista, is-sejja riħ li huwa element naturali, sinjur, jew mister, Ma tistax. Inti mal-tempata tista tajda la, Ma tistax. Mela l-għura kif il-natura daqabdu sejħu la lord. Nifijax, tifem, għalxiex lord. Għalxiex, għalxiex, taw, isem u lu il-missir. Għalxiex il-missir. Għalxiex inti għed t-prova t persuna intelligenti man natura, ma taqsam, ma taqsam xejn, dan għadħaddin, illi evolva ma U kull avveniment illi kienem dawn illi kienu jħadnu dan it tib ta' illi ju minn mitoloġiji antikissimi, sewa, un bat evolva u bdew għadmu, bdew għadmu. U s-sumeri? Għabbel s-sumeri. Imma, imma, it-ħaddin fuq reliġjonijiet għax għax nsibu li dawn fit-tavli antikissimi sewa, hemm miktub li ġew dawn l-entitajiet sewa uħolqu. Seba? Xinu Seba entitajiet. Le, bizibilju. Le, mux. Meta tajt entitajiet għetin referi għal personalitajiet. Nies minn barra d-dinja ta' għana, nies illi huma evoluti ħafna ġabu maħħom teknoloġija avvanzata, ġabu maħħom xjenzi avvanzati, għaw għamlu dak li mi jagħmlu immaġin ħna morru fuq dinja illi jada primittiva ħna wasalna fejn wasalna l-lum, sewa, immorru fuq dinja illi jgħamek mem assolutament xejn. Ovvjament, l-elementi biex inti tibda ti prokreja, immaħna ħammorru biex jgħanza biex nużaw in natura li biex inkunu nistawni Mela, jekka se se niprokrejaw xaħġa, infatti jem Craig Venter illi fir-renk tal, tal premju Nobel fid dinja e il-ħames wieħed għal, illi l-bniedem e jgħet jelabat natura. Għax qed jagħmel cloning, jgħet joħloq minn prokrejazzjoni, mela aħna qed nimitaw dak dawk li għamlu lilna, għax lilna għamlu, nanfatti għam miktub ċar kristall fil genesis illi dan lalla l-omnipotenti kellu bżon biex jgħamil, illi l-leva kellu bżon jħokku stil minn għadam, Għalxiex da kellu jgħamil, ritiraqdu l l-il-adam mela mekken proċedura medika, għalx jieġda għax dan għet jgħamil, għet jgħamil operazzjoni, għamil l-għu n-sijġin, closed. He closed the wound Din miktuba fil-Genesis, fit tini kapitlu tal-Genesis. Mela l aħna qegħdin naraw. Jekk dan huwa din l-enerġija omnipotenti għandħal fej taqtaħlu. U toħodlu DNA biex biex xi ħaġa oħra. Qabel, eva kien hemm għu Imma għu kollha mitoloġija: għu bħala mitoloġija, għu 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 Marret xazina. Jib marre menx il-li kienem dawn la, daw simbolizmu, daw simbolizmu. Mxekku pala simbolizmu ta' per eżempju la' u l-wħadda kienet xazina, di fettużan, bata' u mill-tini u għahda. Tra' l-ende. Tra' l Ma' deta' l-illet, deta' għadam u għafda' u koll simbolizmu. Kif, ma' nafx il-leggħajt jiex. ċorta, ċorta, jina lija kif n l-għasli għu għusma, għalla, ċorta għazbal. Jekket il-referi għal dawn l-entitajiet kosmiċi, Eħ, għat għamlu d-proċedura ta' dna Daw k-espost li għaddu zball. T-fem, l-evoluzjoni dik li tal-mek inti t-tallem. emma jekket nir-referi għal natura di ma t zballi.

il-reliġjoni jew l-iskrittura qed tipprova tgħidilna illi il-preżenza tan-natura qeda kull imkien li dak huwa fatt huwa fatt sewwa imma din il-preżenza naturali tawa persuna personalizzawa sewwa ta' tawa persuna talli din tkellmet ma' diversi patriarki fil-Bibja u dawn spjegawa bħala raġel. Xi ġifieri timmanifesta xieġi mela natura tim manifesta fragil, mela natura ta' tekxija bandamenti, bandamenti? mela natura għalet għara l-bniedem mitneb mela ħane irduħ. Daw xaffariet huma. Dawn huma reliġjonijiet illi jduru illi nħolqu niptu minn dawn il-personati kozmiċi. Sewa, bħal meta bdejt l-ewwel. Jekk aħna sewa wasalna minna aspet ċentifiku u wasalna fċertu livell fl-evoluzzjoni u morru fuq dinja illi din għada Eh, ma waslitx fejn sippost, waslet u morru għahna u nibdew namlu l-building blocks għahna. Il-kreaturi, sewa li għahna nħol u għamb muħt intelligenti, mek l-inna sejrawna għallat. Mxer. Għawek ġara, fil-dinja, miex fil-dinja ta' bis fħafna pjaneti oħra. Sewa, iġviri din ta' il għet tħawdu dawn il-prezenzi personali kosmiċi intelligenti man natura li min god ġabu lord, god dik dik rridu nifmuwa. U d-demi l-istess il L-konċet d-demi bħal istess Għalxie, xiex għalx, dawn ġabu għal-reġjon, u tant kienet rġiet, tant kienet stretta. Illi jinti għak ma temmenx ta' t-ispieċat maqtul, imħagġar. Għaw, daw in nis mux għax kienu kienu Sewa? Għadna ma Tkun tkunet t fuq dal affarijiet ma li jkun fanatiku. Ovvjament, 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 ovvjament. Minn dak l aspett minn dak l aspett biex ma nitilfux ħafna ħin, għal niprofa nikkompressa kemm nista informazzjoni. Sewa, bdiet il-reġjon ta' alla wieħed. Ma din il-reġjon ta' alla wieħed. Fija ħafna loopholes, għalxiex, illa li xtant tant ma bdix tistikja ma l-Izraeliti, għax issa ħanaq bes fuq l-Izraeliti sewa. Illi dawn, ma setawx jaċċettaw, illi jammal la wieħed. Infatt tibdew idulu għall-artali ta' alla toħra. U dan, dan il-persuna il il kozmika illi jissejjaħ jaħwew fil hibru imma fil someri fil tafli fil-Sumeri bħala li juwa l-istess wieħed da kienet taq bizlu u kien jekkastigom daqqa jibatilu misrib daqqa u l-laċ jeddidon bieq daqqa jeddidon bieq imma dan dan sensibu li mish veru waqqas. ila il kunċett l-ret naħdillum jena, illi dan mux vera waqqas, għalek la għalek la kħil-izra jikienu jemnu illi għalla l tal-eħda kullim dan mux vera. Meta għiħat jitfamuħu fuq l-skrittura, sewa, u jarbel u jifli eżat xem miktub, se jifim. Il-bibja mi novella ta' Charles Dickens, illi sa tuħu pjaċir taqra, li għasat titkisser maħa kolla cyphers, kodiċi. Il-bibja ekk, Jek inti minna li ksetaq se setifima kif jamlu dawn il-pastor u l da asjafu xenu ma jedu bil-rispet kollu. Jek se t-kwa tali, il-ħin kollu t tali, sewa, ma xa t-kwa ta' fil-verita xem miktupem? Aċalla għalek, kif għalla għalek? Mela n-natura t Kif għalek, għaxa t-interpreta b'dak il-mod, kelma fuq kelma. Dik miex novella, dik mad miexek Dik dik tinvolvi ħafna xjenzi differenti biex tifhem miktub fil-verità. Anki dik tal-ibent alla. Kien ħafna li talla. Hemm ħafna fuq mhix kollha ġej min sors wieħed, imma meta inti toqgħod tipprova tiġġeneralizzaw tgħid fil-monoteiżmu li hemm alla wieħed, dik veru hemm alla wieħed, imma tista' semmieħ li trid aħna biex nidentifikaw din l-enerġija suprema li tant hija komplessa biex ħanqodu ngħidu dak li jagħmel x xita jew dik li tagħmel Alla nejdu, laħalli t tifem ma xiexet najr, mux nofsi għan ispiega li xiexet nitkellem, sewa. Kiku fera moderna programmer. Kif? Kiku fera moderna programmer. Xieġi fjeri programmer? Titkun programmer, taj biex ti programma del-realta. Minna spieq, eh, mish jek, li titħol l-ġenetika jem maffariet digitali fi jaddi. Mwan ħafna zirups. hafna eżempju, il-muħ, jek inti t-prova t-konverti li għanda xtaqsam ma elettriku, infatti, jahna għolla elettriku, jem ma jek attara il-computer zu ma kolla simulation tal-muħ. Kollo, darba l-ohra artiklu li k li ħattu estrat minn The Bible Paradox, u għed minn kodba li għaddejt u għem miktub li l-ħafna mill lodot ħafna mill devices l nsibu li l-bniedem jużaw, u għolla ġem mill bniedem simulations tal-bniedem il krain il-tnalja, il-computers, il-loudspeaker, il-lenti, kolla ġejjin mill-ġisem dawn sewa il-pajpiet il-katusi il-pressa kolla ġejjin mil-bniedem dawn l-affarijiet kolla għadu dil-ġogi min-natura kolla ġej minna infatti fatti il-bibja ija għetti spiegalek int min-int imma jekstu tuqat t-riddu ċeja l-alla u tawm il-kastigi min-sa t-fem ċejn sewa mela Ejja morro daċ biex nifmu sena qabel ġesu sewa. Mela, l-Izraeliti fil-bibja miktub illi ma imxewx mar regoli ta' dan ta' enlil ta' jahwe, sewa, allura dan enlil ikkastigom, skont xridu jemnu huma. mela batilom il-Babiloni biex jattakkom, dawn il-Babiloni jattakkawom forza as u il-ġerusalem, il-Ursalim, sewa, kisru l it tempju u l-Izraeliti ħaduwom fl eziliju sewa, issa l-istudjużi, l awturi u l-orri l-filosfi Izraeliti, meta dawn ġew weżeljati ġol l-Babilonia sabu ruhom li kienet għaddeja mizmin rinascimentali. Sewa, infatti, Cyrus, sewa, da kien għamil biblioteka estensiva u vasta fejn inti tidħol fija u tġennin biex jenza li kienem alkemija, astrologija, fizjonomija, kollox miktub minn arti antiki maġija. Et tifem, dawn l istudjużi Izraeliti, meta, meta skoprew li għem it-tip ta' librerija, daw intilfu nġennu ġew dew fitxu fl-ancestri taħħom u għol, sawa għawan għamlu ta' snin, dawn l istudjużi u meta bdew. eqelbu f'dawn l iskrolli f'dawn is-tavli, Ta' unisibu korrelazzjonijiet illi jett jaqblu ma' rekords ma' testimonju illi ħallilhom -um l-ommosija. Ta' ja. s Illa qabel kien nisir kollox orali? Hmm. Oh, ħan nispjagalek. Pħal l-Indjani għadhom sal-lum l-Indjani? L-American Indians? Ja' zaħt, jitkalmu b-mod verbal jirrakontaw, mux jett jippappa minn fuq ktib. Sewa? qed jgħajdu kollox minn ġo mill-konxu tagħhom. Issa. Ma se kien jgħid li kien hemm xi ħadd, li kien jismu Abraham. Da, mit tavli il-liħallilhom ma sew, fl-arka sewwa miex fl-arka tal-alleanza, fl-arka l-oħra li jagħmlu huma għax kellhom żewġ daw. Kif taf, kif dan ma' kont kellimna. Jena Jiena tnejn, jiena tnejn, sibt. Imma nsommu. Dan sabu li f'dawn it testi li sabu ġol-Babilonja, babilonia araw, għaw, għaw, jismu Abram, dak li semma Mosea, il-listrina, araw, li li l li nemnu għahna fiħ dak li xbajna nittraduħ, eja tim f'dawn it testi u koll. Ma unnek ma nejdulu xijahwe, unnek jajdulu għenlil, araw. U għet jarfuħ daw, għal l avvenimenti li saru fir rekords li ħallilhom Mosè u l-patriarki ta' waraj qed isibu l-istess avveniment jew li d-dinja l-avveniment tal-Babilonja, aħna madonna dan l-istess da. Fil-verità ma kien interpretat xi aħazin ħażin ukoll. Kif? Kien interpretat xi ħażin ukoll ma sens. Per eżempju, per eżempju, fejja fu li dam, isma' għalla da, forsi għalla għabżal li l-minkin jett jemmek, dakizmin, għalla mismaq għomem ta' għaxġi għalla dull-luvju għalla xħat għamlu, muxa għomu. u mxek, għafu. Emaw għapenġaw għara. Emaw għafu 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 bla bla. Għallu għara, mela meta fitxew fl-ancestry taħħom u bdew nifitxu fl-affarijiet dawn skoprew u koll illi ħafna għallat, nsejħu l għallat, entitajiet kozmiċi, sewa għal-daw kienu imuħom bħala affarijiet kbar ta' potenza gbar, dawn kellhom potenza enormi daw, kienu t-jarawom sema bil-vetturi, ma' t Meta qabel kienu għadhom, għadhom,

jom lo kien fuq xkien tasal, għallu tal-laħħom mija, dajret jiet la montanja ta' t-tmenin sena, sewa, bżewċ tafli tal-ġebel, bil qorq kol tafla t-tizen xie għaxar kilo, zda. Ġifiri da, bnidem ta' rrit jitlem fuq. Ma dak iżmin, il-ħin kien differenti, naħseb li kien xie naqreza, li jow. Xie Kien il-ħin differenti. Le, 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 mandiċ ta' sam, il-ħin, illi jatnejt l-ekjena u illi dawn. Ax aħna tħalla naqna fuq devices issa kemm kienu avvanzati. Alla mux għallu ġibit tafli, kif mill-perspettiva tiegħi, inti tista' taqbad kristalla u dikha tista' tistorja l-informazzjoni sa ġolla f'idej fil bodi

da d-dem bla kredibilita. namlu sens mil-ħajja. Et niprofaw, et naqsmu dak li tal fil verita da minn kienem. Ġviri, ħna nistudjaw, niprofaw nifmu, x-seta kienem, jaw x-ma kien ġem, et nifem ġviri, et naqsmu dak li tal-limna ħana, il-naxxirna nitalmu ħana, nixbru ħana. Issa, mela dawn ħadu il-Babilonia l-Izraeliti, sewa, u daw jisibu ħafna affarijiet farijiet illi ġew qabel Abram da la, la, da pala ittora, u seba' mela, mela da iż-żmien dawn bħala skritturi kellhom. It-torra u t tora tinkludi fl-Esodu, il-Levitiku, il-Numri u id-Deuteronomju. Dawk l-erba' kodba. Il-Ġenesi ma kienx Ma kienx eżisti. Iġifieri l-Adam u Eva l-kreazzjoni yeah. tas-sistema ta solari, l-kreazzjoni al tal-annimali fis-sena fil-baħar u fl-art. Fl da xejn ma kellu, ma kienu jafu xejn. Dawn sabuhom kollha f'dettali miktuba c'uniform text, jew fuq tavli jew nkella fuq scrolli fil-librerija Babilonika. Dawn minn hemmhekk ġabu, dawn ikkopjawhom sewwa ħadu l-informazzjoni magħhom meta Cyrus the Great, il-kbir, illiberhom għallu morru ibnu it-tempju talla anka din tinsta' xejn daqsxejn kontradittorja għalxiex. Jekk dan kien politejist. Da politej da kien jemmen ħafna l-lat. Kif morru ibnu u tempju tal-la? Daf daqqa wahda sar monoteist jemmen falla u ma ta' sens. Anka fil-battalja wara l-battalja ta' Abram, meta kienu għet jiddefendu il-peninżula ta' Sinaj, sawa, emmi ktub il-li u rejjiet, rejiet daħal ħarġ biex jilqa l-Abram. Illa li xinti li tar-reprezenta l-Alla li ma' l-Alla, jakka nafu l-Kananiti, illi ġew distrutti minn Alla Sodom Gomorra għad ma mużoħar, daw kie ħamis tibliet distrutti <laughs> min alla għax daw kienu nis midimba kif dan ħareċ jajdlu praise be the, to the lord jekk dawnu matej politejist għamlu minn kienu jidu li mħi konfermata Sodom Gomorra Jien ma nix li mħi Ma neskludix li dawn ġew distrutti għalhiex anka fis-sedimenti sabu wkoll deposits ta' affarijiet kemiċi. ta' sif fredja wek tif żona radioattiva sewwa, jiġifieri din qiset tindika li fawx xi tip ta' missili. Taħseb. Infatti fil-ġenesi hemm miktub jgħidlek Alla baħ, alla, baħt l-anġleti li fil-ġenesi fil istorja fl avviment ta' bram, jgħidlek minn u daw, wara lot wara lot sewa il lot għallu għallu tħaris l-ura tħaris l-ura għallu għalxiex ma tħaris l-ura sajieġi mela ħajjit faw ħaġa daw f'deton engineer jan ma tħaris l-ura għax xaħat ħajja walek ġismek inti ma lejn l-esplozjoni sewa din jakid il-li jek niftakar sewa konti għatta fl-ewel podcast sewa issa Dawn l-Izraeliti ħadu l-informazzjoni magħhom mill-Babilonia u krew il-ġenesi. Kif riedu mill-aspettativa tagħhom. Mhux mill-aspett mill politeist, mill-aspett monotejist. Mela dawn diġabdew personalizzaw in-natura u qalu l-alla tal baħar l-alla tek, il politejisti imma daw qabdu l-alla tal baħar ma jesistix, l-alla tat-tempesta ma jesistix, kollox wieħed u dan minn Elohim ġi Eloha. Sewa, issa. Dan Eloha u Elohim humu mux natura Dik id-distinzjoni tit-tissir u tit breqqa għal xiex, ma tistax tikkompara n-nies illi evolvew n-nies avvanzati intelligenti li għandhom fl-evoluzzjoni taħħu miljoni gbar, mijiet ta' miljoni gbar ta' snin, Man natura, il-li żmien, zmin, man diş, ma, mandiġ ħendi, di eterna, kif tista tikkompara nies għan kemm avvanzati kemmu avvanzati, man natura ma tistax. Imma e dan fil-skritturi jajdulek, fisset jomem min minn natura għal-lords, minn god għal kif da, minn god sar lord god, ma ta' sens, mela l im prezenza ta' xaħat intelligenti. Illi mi jiex il-natura imma eħda ġon natura, ġit minn natura u parti minn natura imma mi in il-natura. Għam bindikazzjoni li ġara xaħġa jisu bej 75.000 sena ilu u 80.000 sena ilu fil-bnidem fejn saret dik il-ġamp. Bli ħafna zjat l-wura. ħafna sena. l-wura, ħafna zjat l nofs miljon sena. Aħstja? Nofs miljon sena. li sabu il-ġamp li li saret dak iż-żmien. Meta t-tejta t-semmi sabajn l-set, mur l fi z-żmien kenti. Billi. Kenaw ħafna, kenaw ħafna ġnus, kenaw ħafna entitajt speċi jizjat tan-nies, għan sejħolom nies, din il-pjanija minnis il-blu. Hemm ħafna nies differenti, speċi differenti li kull cycle jinqerdu. Kif għat jirrit jinqaret l-cycle ta' għana ġiviri. Sewa, dinja terġa tibda. Emma somma, mela daw ħadu id-dettali maħom. Krejaw il-Genesis u bdew. Issa, imma jena mux kompli l-ek minnem, sen bdilek min meta, min meta mwasir, twilet, għati jizjiet, informazzjoni ta' fejn il-testi jgħid li kelli dan l-avveniment kien hemm il-preżenza ta' Alla. Ġifri ta' Jahwe, ta' Enlil. Mux il-preżenza naturali, il-preżenza naturali f'kollox jadanka fil-ħazin. Sewa, imma dawn iridu jgħidu li dan l-Alla l-missier maskili, sewa li jirrabjaw ta' bizloċenga, jgħed prezenti kullim kien. Mela. Skont kif, kif uh, skont il-kalkulatijaj, mwasiet wiret fil-1527. U din qiegħda il-ħajja ta' mos qiegħda maqsuma fi klieta. 40 sena, 40 sena u 40 sena. Meta twieled da ħareġ dikrid mill faraoni illi illa riskont il-profeti tiegħu se jkun hemm Hebru illi da se waqqa il-monarkija ta' Faraoni Oh, da beda jibżad din l-istorja nsibuha. Fikri meta twieled Ġesu, aw anke qabel Mosè terġa, infatti fil british Museum hemm setta tavli illi jsemmilek li saċerdotessa. Dik kellha, dik kienet minn kast ta', ta assisin illi ma setgħu xi ġorru ma xi kollom tfal. Għadi kellha x'taqsam mod sesswali ma' xaħat, kellha dan il-baby, ridu joqtlu ewla tarbija sewwa din l-istess bħal ta' mosja ta' fatu ġo offa u ta' fatu fl-Eufrates. Sewwa, fl-Iraq. Dan il-baby sejbu bidwi Semmeħ Sargon, Sargon, u dan ma Sargon the Great. Sargon il-kbir, l-istess ħaġa, ir-nexxiju li jahrab il-persekuzzjoni tal-rija, tar, tar, sewa, issa. L-istess ħaġa, ġesu, fl-iskritturi ta' Mika, il-Farizej is sabu illi sa jkun hemm Iżraelit illi sa jkisser it-tron ta' Erodi, mela x'għamel Erodi. Beża, mela hija noqtlu trabi kollha, l-istess ta' mosiq. Kien xemx ħaġa. Kien xemx ħadd ieħor ukoll mhux mitej qabel ukoll Kristu l-istess ħaġa, l-istess ħaġa repetitiva ġifiri. Għanka ta' slaten maġi tal-konċezzjoni ta' mara li t-wellet minn ġuv verġni, dawnu maffariet repetitivi, ma' se bonx l-ewel darba fil-kristjanita, ġifiri, dawn għandhom elu f-tasnin qabel ma' nebet il-kristjanizmu ġifiri, sewa, ma' biex nibqaw fuq l-istess nota il-mosea, sewa, kien twielet miskin. Sfortunatament f'dak il-perjodu fejn ħarġed din il-profesija li l-Faraoni għalulu. Isma, ħajkun hemm dan it-tali, sewwa lilha jikber se jkiss se jieħu it-tron tal-Eġittu. Daqal leha. Sewwa, mela ja noqtlu it-trabi kollha imma tfajlit liha. Il-bniet ma noqtlu għomx. -um Għalxiex għax l-eredi -li huma l-irġiel il-maskili il-ġeneru Maske li dejem l-redi, id-nisa għazbis u għazom, id-nis, sfortunatament, fir reġjon dejjem biċa tal-art. fir reġjonit monoteistiċi. monoteistiċi Monotejistici, Issa. Xamel da? Mosea. Da, l-għalnet jena ma ma li da kien Izraelit, jena nemmen li da kien, jek dejem kien jezisti, da kien eġizzjan. U issa se nagħti ta' dettalji għal xi xjiena nħoss li kien Eġizzjan. Mela ommu sewwa jew xebet om ma se fatu ġo bħal sargon u tefatu fin-nil. Sewwa batet il-loħtu lil Marjam biex issegwieh biex tara fejsa' sa jispiċċa. U spiċċa fil-pool tal-palazz tal farauni u disa issibu bħalissa xisimu il-prinċipessa. Mm -hmm. Tarmutis. Is tarmutis, sewa. Di Tarmutis insibuwa fl skritturi ta, ta' Flavius Josifas. Illi jgħidilna, mux ġar ja Flavius Josifas illi kien jiex kważi kontemporanju ma ġesu Kristu, sewa. Imma, żmien e, meta inkidbu, meta l-Izraelita ħarbu fl-Exodus daw, daw jinkidbu daw l-affarijiet, sewa. Imma kolofon, yarfux ma kien hemm kolofon biex jarfux ma jarfux min kida jtiktibom. peress li kienu għadhom fir reġjon Eġizzjan għax jekk isibu isma sibna dawn l-iskritturi qed jgħid kontra l-Eġittu da, mela jekk hemm il-kolofon, kolofon huwa ġifieri il-firma. Aħna nsibuha bħala firma. Qabel hekk kienu eżempju jkun hemm tavla, jkun hemm kolofon. Eżempju jien naf The of Babylon u jkun kitbu it-tali għal tal-kelma sewwa. Issa da mhix se jagħmel lek kolofon, għax ikunu jafu minn kitbu f'dak il-każ kien mosew x'ħaddim qabbat minn mosew. Għaxet, jikteb dawn l-affarijiet. Issa, Da, meta sabbitu il-prinċipessa il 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 illi fl-iskritturi bibliċi mux neċessari ekstra bibliċi bħal man ta' Josifas, insibu li l-prinċipessa kien jisiba ħadċepsut. ħadċepsut, sewa, din il prinċipessa li kienet it-tifla tal-faraoni. Għalet tara, Għalet, għalet dan il-baby. U jħet minn tal-obmijiet izraeliti. Sewa, Issa. Ma ta' melx sens, għaliex. Il għaliex di fl-iskrittura biblika ta' idlek. Illi t-reġa tato l-lommu. It-tarbija t-tato l-lommu. Ma ħaditux mill-ewel. Ma rabbitux mill-ewel i, sewa. Biex l-om tkun tista' t-reddaw. Il għaliex il-prinċipessa. Ma kellix. Għalib ma ta treddawi, allura ta' skont dem f'kont li testi Aħna t-nimxu ma t-testi, xem miktub. Sawa, allura, il-tifla li kienet edha segwi il offa Marjam li kienet oħt Mose il-Gbira, sawa, wahda minn klieta kienem Marjam il-Gbira, Aron li kien hu Mose un bat Sewa, Sawa, Marjam kienet t timxu wara l offa u għaltila l-prinċipessa għaltila sma t N-niħduħjena nerġa untiħ li l-wahda mill-Izraeli, mill-lom Izraeli, li tkun tista t u l prinċipessa qablet maħal t-lifa. Għal-tela, un-bat nerġa n biex n-kabru jena, li tifel biex n-rabbi jena. Għawek testi Mela, din, ħadietu għan tommu, insomma, għawara ċertu xur, jew jinn nafsena, jew xiex, ħraġat ħadietu l-prinċipessa. Tejli għallura, dak kien il-faraoni, mandonax, jekk il-prinċipessa qatt ma kienet pregnant, dan it-tifel minn fejn ġie marrealizzax di, dan il farauni illi dan seta' kien wieħed mit-tfal li ju projbix li jgħix, illi ħareġ id-dikriet li joqtlu it-tfal. il-Farauni ma kienx baħnan. Nimmaġina jena sewwa, mela l għura da kif spiċċa fil-palazz man nobilta U kiber maħħom. Naxseb kien paranoid dal-lost ta' iż-żmien. Ovvjament, u jgħak ħajħuħadlo xaħat t-terrenju. N-imma l-ħarreċ dikrit s-sret bħajħuqqat għal-n-nies. Ejwa, jisak għat t-tqat għal-wirdijana żmien Imma, kabon, dan immaġin li jgħak dan il-baby, din it tarbija Spontat minn ximkien jgħajda jistospetta jgħajda laxie jazraeli, t-ġifiri kif u f'bazzaq għahda ġi għacċetta tu dal-farawni li għata għarrajt u dik naħseb kienet fol salar mill-li ħajħod li xaħat mela ħalli Sewa, ma ta' sens. Mela da' meġ veru kien Izraeli da' kien Eġizzjan. infatti ismu stess, ismu stess jat jindika bieċar. Mose hija terminu, mux isem, terminu Eġizzjan. Imma, fil-Bibja nsibu, fl-etimologija ebrajka, illi l-isem, Mose, mux Anzi, maxa, maxa. Insibu, illi da ejet id-definizjoni tal-isem, ta tal-kelma ta tejlek, ta, ta drawn out, meħut minn l ilma Għadduħ, sewa, imma l-propja etimologija ta' terminu it-fisser eredi. Eredi. Illi dan il-termi jien jintuża legali fit tribunali jew il-faraoni, jekk għal-mott tal-kelma jiena għandi propieta u daħalli xie impustur jew xi għalli l-irti uħad l-propieta tijie, sewa dik dak il-disput jieġi miġudikat għoddim il-faraoni, sewa f'dan il-kas. Allura jiena, moze jiena l-rejad l propja Minn aspet legali, dak il-terminu kien jintuża bħala. Għoddim il-faraoni. Għoddim il-faraoni, sewa. Mela jiena moze jiena l reħdi jew nkella jiena l-proprjetarju ta' din l-art. Hmm. Imma dan din it-terminu sa niġu għalija il-qudiem. Mu tista' tfisser ukoll fl-istess etimologija. etimoloġija. Illi tfisser disan o fit-tifel ta' xahatt. Infatti, kemm um il-prinċipessa il il u kemm bissier il-prinċipessa kellhom fisimhom. Mozi, it-nejluma, it-nejluma, mozi, kien jisimum, Om il prinċipet bħed kien Aħ Ahmose. U missier il-prinċis bħed kien jisimu Tot Mose. The son of Tot. The daughter of Ah. Allat. It-tifel tal-alla Tot. Imma peres li Mose. Ma kienu xiafu minn jommu. Semmew Mose. The son of Bo. Ma nafux ta' minnu. The son of Mose. Kim marruf ġiġi smi mu. Kif? Kim marruf ġiġi smi. Imma daw kumbat interpretazzjoniet li ġawara. Sewa, bħal ma' meta' eżempju. Jamlu sens. Jamlu sens, meta' kien saċerdot fit-tempju ta' Helios. Eżempju, illi kien, jek niftakar si' u l-isem. Insejċi smun, Xkultant Xkultanti ħarbuli, l-ismijiet. Em, insomma, da' rabbew fil-palazz tal-farauni u kiber Sewa, infatti dan jenata' pues? autorita' xda' għasar prinċep un Inat autorita f'diversi diversi settori ta' soċjetà f, f, f renju fl imperu Eġizzjan, L-ewel wahda l-msibu li da' kien ġeneral, sewa, u kien inata kien amministra l-assedju ta, ta' Abissinja, ġo l-Etiopja. Sewa, kien assedja din il-belt, u bħala e, trofi meta ħada l-belt, bħala trofew kienħa it-tifla ta' reja Bħala l-maratijaw. Sewa, il-belt kien jisema saba sewa u danħa dik kienet sewda faħma. Anka l-Eġizjani suwet faħma, mux pa l-lum, il-propi Eġizjani Sewa. Issa, infatti dawn li illi ħut ma sejk komplejnjaw, jor bride, brajd, illi ġem l etiopia Sewa, għax kienet sewda, jisu xie element ta' razzizmu. Id-din nsejbu fit testi u koll. Sewa, immeta komplejaw kem Aron u kem Marja mi komplejaw, illa li ħamara sewda. Maħax, waħda mill-linja ta' Abram. Sewa, ekkomplejni għaw, għax it tahlin għax daw kienu nis li jħobbu jżommu il-ġenetika tagħhom fl-istess fl-linja. Settifem. Issa. Wara liħa l-avveniment militari kien ingħata il-binja ta' waħda mill-bliet li fil- Fittora tora sewa fl Emm il-belta ramasi u emm il-belta fit sewa issa il-septuġent l-iskrittura il -il -il grega semmi u kol belt uħra on Ill li -ja Helios. Heliopolis, il-belta Heliopolis, kienem klette bliet li kienu għatimbrijaw da' għizmin. U mo'se kien inata l-amministrazzjoni biex imesċ il-binja ta' wahda minnum. sewa. jien izjet namela on, illa lix minnem ħarbu, dawn iżjed qiegħda viċin tal-kem tal, uh, tal, tan-nil sewwa mill-postijiet. Mil, mil, mil Tispjega għalhom iżatt ilhom il-ġurnata fejn qiegħed on. On qiegħed kważi fejn Memphis. Fe, fe, Metan ġo met, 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 l-Eġittu, ovvijament, etnejdu ġo l-Eġittu, sewa, issa topografikament ma nistax naqbad. Ma qasmu l-xmara. Qasmu xmara dikka dikka storja oħra, meta tgħid asmu xmara, kif asmu xmara u x'amlu jagħmlu. Meta asmu xmara għax mara nilet ngħidu mhux għall-baħar l-aħmar. għall l-aħmar. Mela, meta da kienet jidġer jidder jieġi l-amministrazzjoni, mosie l-amministrazzjoni tal-belt ta' on, sewa, skont l Em dan jara wieħed mill-Eġizzjani task masters qed Izraelit. Iżraelit. se ma sema felaħiex. Sewwa Omar taħdaqtejn lil dan l-Eġizzjan u qatlu. Issa ma ninsewx illi ma kien bniedem ta' awtorità kbira tal Kien prinċeb l redi mu L-eredi da kien sewwa. Imma fl-iskrittura nsibu illi l Għassi tuqalbu u l mwasi arrestaħ. Għu t-arrestaħ fuq. Għalla b'niedem ma jiswa xejna lik. Muxe. Għet t i ibġifiri inti. Għet t l-imperu tija, għax inti l-eredi tija karrestajtu. Issa tittam tame l-eredi jħor. Sewa kien emmi l-eredi Imma dan il-mwasi għabdu u għarrestaħ daqs li kieku kien b'niedem ma jiswa xej. Sewa arrestaħ. Għabat u barra mela xġara minn emmek law. Dan ħarab, għambux ħarab, tala minn emmek u marġu Midjan. Iġi firri meta najdlek marġu midjan. asam ħareċ mill leġittu sewa għadda minn fejn il-peninsula ta' Sinaj u daħal ġol-Arabja. U emmek midjan kien jisaj għabel sewa, u dan emmek skont l-iskrittura għamel 40 sena 40 sena huwa numru simboliku li da probablement, għaxxak inti tuqattara kemm jiex ma seda ta' 120 sena. Sewa, fi żmien fejn in-nies kienu jmutu, issa mutu dubbin un nemus. Sewa daqqa battak ta' qalb, daqqa bek, daqqa food poisons daw kienu letteralment annimali. Sewa, imma insomma. Xi dubbina. Eh, 120 sena skont it-testi 40 sena, 40 sena u 40 sena, l-ewwel 40 sena mel om ġalġiet, t-tieni 40 sena ġo midjan, u l-aħħar 40 sena sakemm waslu biex jattakkaw il-kejna Sewa l-arti mwieda. Issa ridu nifmu l-40 sena huwa numru simboliku u jfisser. Jfisser jitnaddaf, titnaddaf, tinħasel. Għal xiex ħareċ minn emmek fl-ezilju għatta 40 sena ġod dezert, ġod medjan, biex jitnaddaf. Sewa, biex jitna, biex jieġi purifikat mill-qtil li jgħamil. Sewa, infatti, insibu marbuta mal-kelma 40. Jakin duru għal numri latini 40 kwarantina Kwarantina Sewa 40 sena Fejn titnadda, fejn inti Tirkupra, Insibu illi il-reja astrali fejn fejnem l-infernijiet dawk il-faċilitajiet korrettivi edin fil-raba dimenzjoni 44 kollox marbut mal-erba. Sewa, il-simbolizmu e jatem. Jistajkun sab ħaġa l-Arabija Saudina? Użgur li sab. Għanajdlek xsaħb issa. Miex s-saħb issa ċaffarijiet materiali. Għiem nebbaħ minn affarijiet illi. Umbat, wittewlu l-pat, e -e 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 trittijaw, għal biex imur ikompli, e -e ikompli isxol li ħarra warraħ ġo leġittu, għax da kello unfinished business ġo leġittu. Mela da, meta kienu edin ġo medjan, e da, izzewħeċ, mara oħra li kien jisima Sefor. Sewa, u missiera xkien, kien il-chief priest tal-kalt tasrib ġo U darba minnom da, għax s srib jitħlu ħafna. Fejn nsibu l-Izraeliti, specialment, fejn nsibu l mosew sewa. Emma danu għakollu simbolizmu, għan mux nitkelmu fuq srib materiali, għan nitkelmu fuq simbolizmu. Għan għafaj jitħol ġesu Kristu, emmi simbolizmu ta' s serb Sewa, issa da, darba minnom jgħat binnaċ, u fuq l-olja ta' ħoreb jara. Jara s-siġra, Għada ġib l-attenzjoni. Omar għal-ħana raċini din s-sġra. Għaw iżjet ma joqro pleja bidejar għal din s-sġra għed tibqa taqbat, mux għed tġi konsmata minnar. Sewa, u talada. għada. U skont il-simbolizmu ta' testi jgħidlek. Jisma vuċi minn fuq kif wasal fil-qoċata. Issi fi għax di il-meditazzjoni fija. Kif wasal fil-qoċata? Instema leħen. għall għafem, ta' minx passiħor, għallu neħessand li minsa għajk għallu għaxet tirfes fuq art sakra mela jekk inti jekk taqbat l-elevazzjoni tal-olja fil-qoċċata u neħessand li għax din sakra u winnar mela għandek il-pajn il-glend illi meta inti kollok kundalini nirvana kollok meditazzjoni medit medit suċċessiva inti satħos s-serb fajri Issa, k'etħos isu serb tan nar tiela ma' darek, ma' s la ta' darek. Sawa minn kellu meditazzjoni suċessiva din jaffi ġifir, jaffi n minn ma' għatma' kellu, għatma' pratika meditazzjoni ma' jaffi n u għallura din għalija x Sawa, issa, l-elevazzjoni tal-muntanja, tal-għalija, emfuqnet iġi għett simbolizza ir-ras tal-bniedem. Mm. Sawa ir-ras tal-bniedem, fejn, fejn, Ġesu ġi jimsallab, crucified, imsallab, imsallab ma tfissirx illi qtilt ikkastigajt salmewt lil xaħat. Illa li qabel ma kienu xi salbuhom lin nies dik mhix veru li kienu jsalbu n-nies. Sewwa, infatti fit-testi gregi insibu Stauros. Mhux mhux eh, Stauros huwa Siġra. Arblu kienu kienu waħlu daw. Aha. Sawa, miex kienu isalbu wa kienu waħlu wa mek. Ma sejra stiji pal is-samana. Xi jifiri. Sejra bil Greek, imna li jasar bis. Ma ndi xi dejja. Sejra. Enti ja tirreferi għal zok, em differenza bej zok illi tqaċċtolu il dakolla. Enti dan huwa qed jiġi implementat biex biex jikkastigaw il ħadd fuq. Sawa. Allo, emma meta mbagħad minn zok. Sewwa, dawruħ simbolikament <mah> għal salib, inti qed naħbilek. Il-il-ixxena kolla tal-meditazzjoni, ġo fija għalxiex, illa il li xekke morru friktib tal-ġenis z insibu s siġriet. Għandek s-sġra tal-elf. S-sġra tal-elf rapprezentata bluċifru. Għalli <mah> jam konnotazzjoni kbira ma s-serb, ma rettilu, ma dragun. Sewa, s-sġra tal-elf. Għabba għandek s-sġra tal-ħajja, Is-siġra tal-ħajja salib l-anka ġizzjan. Eternal life. Mela qabad tisser pot fajtu fuq is-salib. Għandek żewġ affarijiet. Ġesu huwa l-irf, huwa s-serb, issalla fuq is-salib għat jissaxħaħ, mux għad jimot. Fiftet, kli ma s imma il-kroċifissjoni għat fisser simbolikament. Tissallab, din il-penalti, il pena kapitali ma għat ma kienet Dan kollu simbolizmu. Il-missil minni id-dolet għala Jek tistikja ma simbolizmu propja. Inti se tasal fej si posta sal. Jek inti se tuqqa ta' religjoni ta' xdak u dak għalek u dak għalek. Għat inti la' fum t-sa tasal imkien. Kultat nibdanajt imma. Kjallu għadaw kif jaqqabdu dal-ktib men. l-karam. Ax, Jesus, għalek. un kalla, meta kien, għadni kam rajt video. Jesus, is kam mux ġejle, għem mikta probabilta li jġu l-aljeni mill-li Kristu. Temma nżomma. Mdika, dika, dika meta jġejdu li ġej Kristu, għax Kristu, meta nejdu Kristu. Mux għetna referu għal ġesu. Mux għek. Kristu l konġu ġesu għal bniedem. Mux Sawa, Sewa, mandom xieqsmu Kristu, meta tejt Kristu, il-kelma propja hija messijaħa. Illi huwa salvatur Ma salvatur. Ek titħol fil-spiritualita. Ewa, jen, stess. Inti salvatur. Sewa. Għalek inti meta meditazzjoni. Uwa għawnek t Għax inti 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 salvatur ti għak stess. Inti għawnek għandek l-acċess għall-infinità. il pajniel gland. glend Infatti din nsebuwa, meta Jacob kellu kellu l-astral projection darbtejn, da' enfasizzata darbtejn fil-ktib tal-Genesis daqqa meta rassellu no l-anġli tal-ajnu nizlin. Sewa, emmeku, għal-melaw nek san semmiħ penjel, pajniel. Peniel, għax kellu astral projection. Inti biex tuża astral, meta tagħmel astral projection. U qed tara sewwa qed tuża l-pinel ditterdaj, l-lajn divina. Għad kien hemm minn nagħmel astral projection u jien naf ikkomunika ma' xi ħadd. Ħafna mela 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 jiena għandi ħabib ma naf kemm veru ma qalli. Għalli li kellu kuntat maċaħat, għalli kien isu grej, U taħqis u tablet. Astie. Taħ tablet. Għallim ma ma bdeċni fem. Għemma eżempju xie n-iqxienet di l-astral projection. Di stramba, jow stramba. Għemma eżempju bħal remote viewers. Laħħal darba bdeċna għalġi x-remote viewers għet jitkelmu. U jiejdu li daw, jarawi x-xurxin. Waqt li kunet jamlu l Mela, mela, anka astral Projection. Jena, jena, għet nistaw jammurru, namlu Astral Projection flib kienu l-intaqaw fl-Astral. Astja? Ejva, tista Allora, jistajkun per eżempju ġi xaħwa, kienu għet joħolmu ħolma. U għamu t-nej flim kien li zommu iċurxin? U l-istess ħolma? Jena, jena, għalija kollu xistajkun. Fil-ħajja kollu xistajkun. Mux ħolma kalla, ma Astral Projection flim kien? Ejva, zgur, Il-ħolma għandu ħafna xjaqsam.

konna wasalna meta mosja, eħe, meta mosja, tela, enfu, ejju, eżat, meta tella fuq l-olja, insomma, u inti meta t-iġbor dawn id-dettali kolla da, mux veru, kienem siġra, mux għed t-iġi konsma u bditt taqbat, u kienem din il-vuġi l-arkluenza sand li dawn laffariet ma jġrux, għat maġra u mux se sewa, minn ħajqot jistenna dawn laffariet jġru, ma nafx, good luck ma, ma nafx. Emma insomma, dawn huma kollha simbolizmi qegħdin fl-iskrittura biex inti tifhem x'għed jipprova ek il-messaġġ Sewa, biex qiegħed hemm biex temmen dak li hemm miktub jgħidlek ġesu mexa fuq l-ilma. Għammil-mewt, kollox simbolizmu, tifem xem miktub. Miex ma taqraħiex isa novella, di di novella. Amma jkun kien broku ġiet. Imma segwaċi, imma n nis li jemnu daw jemnu daw johdu bħala affarijiet storiċi li veru ġra. Eħ, mux eħk. Eħ, tifem, jibsa biex ti provat fjemu, ma xeħdu kalla kollox, naf li jistaj kollox, imma mux minn dak il-konċet. Jistaj kun per esempio, jgħidu li ta' di, meta jirrakkontaw l-istoria ta' razzru, jistaj kun dakken u ġiftijaw għal-mazzru. Jistaj kun, jistaj ma beda

kulħat minn għawnek, jena sempliciment etnaddi dak li tall-lint jekk ti kredent u ferħan dak li jettemmen, jemma ta' meliġ differenza. L-ironija ta' fxini, kif, li ma ta' niddiskuti fuq dal-affariet u forsi jennafna d-dġi ċajta, u mbati għatta fantazzi, u għalazzi għaladru. Eh, ma ta' għarra. Eh, ma ta' għarra. Eh, u għaxum bat minn dik l-aspetta ċajta, jessak korrajt, rrajt, bat-għedħa ċaħat tiħor, veru, mxek, mxek. Għemmu, uħra. Mela, il-mitologija l-insibu fil-Bibbju rajt, kolla veri, veritari. mbate il-mitologija pagana, ħan la pagana, li hija konnatazzjoni ħażina pagana, mela jgħi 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 Is-simbolizmu barra li il-meditazzjoni mdaħal fija si il-kundalini, il-nirvana, inti għandek, illi. Hemm fuq kellu relazzjoni ma xi ħadd b'mod simboliku, mosea. dan eżas rifes fejn kellu jirfes, u mbagħad jgħidlek fit-testi jgħidlek l-anġlu talla kellem lil-mosea. U qallu biex imur Jillibra l tfal ta' Alla mill-leġitwax għedin taħt il-jasar. Sa' dawn issa. Da' għallu, imma għallu jena minjen biex immur n-iċċallinġa l-Faraoni, għallu. Għallu, għallu jek ma' jemnunix, għallu li batni t jinti, għallu xħan eħdilom biex jarfu, minn kif xħan referi għalik. Għallu eħdilom, i m. Tifem? simbolu iħor I am. Mela jem fuq meta għed fl-elevazzjoni tal-orja inti I am. Meta ta' għamilt meditazzjoni suċessiva inti taf min int. I am naf min jen. Issa naf min fil-verita jena mux dak il-bniedem illi n xol, il-sistema me' sistema bitxan barad ġabni s sistema juzani kifiritu u fejniritu kif kifirit sewa bil-barcode. U jibqisni prodot fuq xkaffa, me ta' jritisibni, għajem. Għallu għajdilom il I am tek. Għallu għarrajt, għallu ma' uħdax, bo' xorta ba' għaxet f'l-istoria, se għu testi U għallu għabżitlu, għallu, għallu, xandek fidejk, għallu. Għallu bastun, għallu għarmiħ mal-art. Isma di, għallu għarmiħ mal-art. Għadak għabba torra art il-bastun, uġi serb Issa fil-maġija meta taqbat is-serp minn wara dik hemm hemm relata ritwal maġiku sewwa ma nx qatt nidħol fl-okkult. Da allu allo wat bo marat is-serb u da il-bastun u serb dan il-bastun. Xi ġifieri da kif serb għax ma ġiex kukkodrill. Le le, kamon, bil-fors serb. Illa li xie jemmem mis tas ta' serb. Xie serb, ma' la' diġa sebnaw. Illi, iċ-ċif prista medjan li kien jiġi l-kunijatu ta' kien fil-kalt tas srib. Hmm. Sewa, u meta tala jen fuq, kelmu xaħat li rritiġi jiġi rapprezentat bis serb Infatti, meta jajdlek kelmu għal tal-la serafin, serafin. Il-nar ta' s-sġra rapprezentat kem bin-nar u kem bis serb Tuqqa taħseb 1 plus 1, ta' un ħafna sens, sewa, Allu warrajt. u damar. Mistajkun n-kellem xie, okkja ringiħor, possibil ta' oħra

ma qed jipprova jgħidlek illi inti. Jekk toħodi. Le le inti illi inti veru b'saħħtek inti ma tafx min inti, mela jien meta taqra l-bibi sessir taf min inti. Għalhekk hemm ħafna dawn l-avvenimenti simboliċi moħħbija tant ma moħħbija sew biex inti ma tiskoprihomx Ella lix, jekk inti set skopri jom u ma temmin seti redikolom. Allora daw edin għal daw kif tit, illi jafu xinu jġri. Immu bat ma jiskopri u jaf kif sa jihendil għal bieċa xwal. Jista jgħaddi għal il-xaħat u jispjega ħielu fħinu u fwaqtu. Sewwa, imma u dam mux ktieb illi sa jifmu kolħat. Għax sa profanati, d-dettalli li jemmemek sa jieġi profanati. Sewwa. Allora, infatti fi Secret Societies, insi għalek daw Secret Societies, għax mux kol ħadze jifem. Għandek dawn l-erba minnies, illi huma edin inizjati f'din il-kalt, u dawn dawn edin jamlu ċertu għaffariet illi nisuħra li jom dawn dawn daw dawn minnies. Għalek, ma' ħana ma' mal xilu tad ma' l-pijata d-dinja, għax il pijata d-dinja sistemati. Aħna le, ma mela Secret Society, għallina kunu kemm kemmirridu sewa Secret Society. Il-Bibija, ekki. Ejja misterju, u jifmu min veru, kif emiktub fil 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 tal apokalissi min għandu l-erf se jifmi. Sewa, min mandu, juqt jaqra l Charles Dickens, mela, inżama, mela.

Jena mish computer moħi, infatti moħi l-ħin kollu jifal nibda madonna xie sema dik, xie sema l ma ma dix niftakar sewa, maw? dan tafxinu dat u emmin izraeli tazat, ila min ikun għallim tajje fil-nazzjoni izraeli tili kollu memoria eccellenti, sewa, għal meta eżempju, għallim kien jistudja t-tora ta taħt fuq dan jiftakara kelma b-kelma, bil-punctuations kollo kollu ma kemma kienu xie zistu dak izmin, Da jaffa ja <gullu> ta kien jafa b'lamment it-tora, jafa litteralment bla men, dan għallim. Imma Ġesu ma kienx għallim tal-kidba, kien għallim tal-kelma. Tal-kelma. li ġej minnu dak il-ħin, jt jġenar dakil ħin da mandux għal-fejn. għal skrittu skritt u rabblament biex juqqat jiftakar xandu jgħid, dan jafxirit jgħid. Mandek għalfejn fejtuqqat

Is-sajri timur jgħamil l-unfinished business il-li kellu l-ġittu. Sewa mela dan daħal l-ġittu. fil li wahdu ma seta jgħamil xejn. Emma jaf il-nisa kien ġeneral prinċep għandu l-kontatti kien qassis u kien sabbaħo dal-għamda. Sewa, kellu l-kontatti. Emma waħdu xorta ma seta jgħamil xejn dan. Rrit jisraq l-arka tal-ta, dikjidu l-arka tal-allejanza. Sewa, dik il-device il-li kienet ġol-piramida. Imma, rritu koll is saħħa fiżika tan-nies, in-nies tijaw. Mela dan użu għam in-nies, jiena l-eksodu senħares lejh, bħalla battalja. Dawn, miex kienem dan ix-xaħat, għamel dawk laxar kastigi u blaxar kastigi ċeda l-imperu tal-faraoni ta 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 lija. Em avvenimenti f'dawn l-10 kastigi illi ġew approvati bi mhux sa ninnega aħda sewwa illi lix migrazzjoni enormi ta' ġurati għadha ssir l lum Sewwa? l vulkani zbroffa jkun hemm ionization ġol ilma. għada ssir lum dawn huma affarijiet li ġew approvati bi imma illi saru wieħed wara l-ieħor eżatt. kif tispiċċa kastik jibdilek l-ieħor Aw hemm kazza toħra barra minn hekk. Kemm għax dak kien hemm reaction ta' reaction mill-vulkan. L-ionization ġol ilma, il-ġurati, hawn bat. Toħloq katina ta' fajn hemm affarijiet illi meta tibda meta tibda tidħol fihom. Tibda tgħid mhux qed jagħmlu sens għax qed jikkontradixxu l xulxin u ħanej dielek jismaħ isma' din. Mela. Fuħed Fwieħed mill-kastigi Dan l-alla tal-Izraeliti għatel il-lifestock kolla, l-annimali kolla. Ema, jawa? Ema, teorija, ixiex. L-ele, isma, biex jenġej l-ewel. Sewa, għatel l-annimali kolla. Naturally anthrax. l le mux problema, Mietu biex mietu. imma din miex veru saħret. Għaliex, għana id-l-kalċiċ. Sew, kienet gidba jew nkella xi tiżjina biex jikkomplaw jiddrammatizzaw l-avveniment sewa Mela fuħet mill-kastigi sewwa, dan qatel il lajf kollha bl-annimali b'kollox sewwa. Issa meta nsibu illi l meta l-Iżraeli taħarbu ħadu minn ġol piramida ħadu l-arka. Flawt jawa jew xamlu l-levitatruħa minn fuq ix u ħadwa waslu fejn il-bahar l aħmar sewa fit-tarta fuq x'infatti jemmek hemm post jismu Pihaħirot. Pihaħirot pi iġifieri tfisser it-tarf it tal-ilma. Fit-tarf ta' fuq net sewa, dawn waqfu hemm għax sebu dead end. Sebu dead end insobba. Awa rajhom kien ġej il-farawni biex kien ġej il-farawni. Biċċarijiet u ċarijiet biex inhuma miġbuda biżwiemer kif ma mitux daw. La kienu għannimali, ma ta' sens, jekk dan għal ħarbu li dawn iż għal tal-farawni ħarbu l-u, kastik kif, kif baqawem daw, għandek punt tajjeb, għan li l-egżam nara. Mela. Kif ma' mituġ daw? Għalla għatim. Għarret, għan t-eksplikazzjoni. Inti naturally occurring contract jahdem, meta inti mill-ħmiċ u laffarijiet. Issa, ovvjament, jekk it-mur l ġurnata tal-lum fejetem in nis li jiexu bittal imot tal kien jiexu dak iż-żmien, jiġifieri li jkunu sajdi ignoranti iktar minn naqra iktar minni insomma. Daw, għadda t tiġri d d-l-istoria, l-ekki huwa Naturally neċri Anthrax Issa, daw, fej kienu jizommu użviem il-farawni, kienu jizommu u notfa u għabtu. Bixek, bixek, bixek. Allora, li ġara m il-bejjem u li kien l-ħmiċu l-imbarat. Bixek. U l-ħarem n-nit prestiġi. Ekko, emma, emma jinti għaktu għattara t-timing baj għalekkat l-ekina daw ċerti ċerti kasti għiġew approvati biex jenza. Ne, ne, kolla approvati biex jenza. Imma, inti meta tuqattara t-timing ta' bej wieħed u liħor. Anki dil tal ewwel wilt li mut l wilt għax inti kellek per eżempju, ġrat milu xissa, ġo post fl-Afrika, fej joħroġ karbon dioxide minn taħt, mill blat,

Hemma within 20 years, rajni għom jisiru, daw ġviri għax, jintħalt fil-dettal fi għadra. Le, le, mishek, eħe, eħe. naf, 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 biex jenza. Għalek, u. Imma me taħna mbat niprofaw nitfaw dak il-konċett. Għalek le, għalat le, u mat jiprofaw jaraw il-prezenza tal-għalħin kollu kollim Il-Vietnam. Li dawn ma, dawnu ma naturali. Il-Vietnam kienu id temp. U ma stess, l-Amerikani, kienu jimmanipulaw il-temp. U provata. Tista t u t-tfaxirum. Provata kien t-faw kxie kimika u teknologija jantika. Allora, daw kienu jħadġemula u affarijiet T-tefemxet prova nejdlek illi avvenimenti naturali u ma b'dew jgħidu li daw ġew ġew triggerjati min dan l-alla biex jikkastiga kastiga l Skużi, sewa, imma fil-verità, da' mux kastikin, da' kien avveniment naturali, imma u ma' dejem irridu jisibu

sewa meta dawn e, irnexilhom jaħarqgħu e, jeħelsu mill farauni sewa wara li jużaw e, tattika militari eġizzjana ma ninsewx li dawn prattikament il-kultura eġizzjana ħaduha magħhom daw. Sewa meta dawn irnexilhom jeħelsu biex jirnexilhom jeħelsu mill farauni meta ġew u sabu li l-ma qoddimu ma setaw immorrum kien. Dawn impjegaw il-bonfires. Il-bonfires kienet il tattika sawa, illi għal-kem kienet tinġar għax il-bibja jgħid illi daw kienu jisegwu vortex ta' dawl, vortex nar l-Izraeliti. Issa meta tuqqa taħseb fija l-Eġizjani farmata. Kienu, eżempju, jekk għandek tur turistiku sewa u inti għandek it u ddim it-tur gajde u zom mombrele u zom xie, xie, xie bandiera da <muchia> jekk inti għandek karmata ta' 20.000 fruħ, ruħ sewa u tit ma b-mot disciplinat kull ħadd jimxi flimkien, passi l-istess, qed tifhem, inti t xi ħaġa. Sewa, mela dawn kellhom dawn in-nar ed-din fuq pols, fuq it-skuk, sewwa, fuq il-lasti. U l-Eġizzjani kienu jimxu warajhom fl-armata. Qed tifhimni, issa dawn l izraeliti użaw l-istess tattika. Imma meta ġew biex jaqsmu il baħar għamlu bonfires kbar enormi. Sewwa? Biex jitradu biex jgħattu l-ħarba taħħum, biex jgħamu u koll l-leġizzjani, għax inti jekk għandek nar gbir lajn musa t-penetraw, jgħan inti għandek dek u bonfajraw, inti musa t-raħen nofs. Impossibli l ajn il-vizjoni t-penetra, sewa. Allora daw, jisom ġew l-Eġizjani. l eġizzjani Ma sataw xeraw xinu jieġri għara. Ibba daw, kienu għet jużaw skont teorija li għandijen għal-kemika, sewa, fej, metan nisemmu għal-kemija, t l-ħadid, sewa. Għandek jem d-dija magnetik, sewa, illa li xmeta jinti t t ħadid daġu l-ilma, setara reazzjoni. L-ilma se jieġi mbuttat. Sewa, essa peress li huma l-arka, u biex saret kien hemm metodu għal kemiku. il għax ma kienx pure gold. Sewwa, kienet di, s sewwa meta niżlu l ilma. L-ilma beda jiġi mbuttat. Skont teorija illi saret minn żewġ Ġappuniżi fin-90s. Sewwa? Astja. Di, abdu ċejmber tal-ilma Sewa u għamluwa, u da sejħolu dan l-esperiment di Moses effect. fatti ġara eżat kif nuspiegat fil-testi, fil-Exodus, jgħid l-ek l-lilma tela. Sewa, is-separa. Illa li xandek is-sekettejt plus u minus. Sewa, l-lilma maġi jimbuttat u friza. There were two walls that congelled jgħid l-ek fil-bibja on either side mela għandek ħajt ta' mafriżat. mafrizat u għajt ta' l-mafrizat innaħal uħra danġi dan provat f-test ta' żewġ ġapponizi emm dawn iż-żewċ xjentisti ġapponizi u għed jismu suweno jow kun jomom u għed suweno liħor għaj kienu għaslu konkludew dan l-esperiment il-li sew semmew dimmozis Effect, fejn literalment jenħolo ħajt tista tajt frizzat naħa ta' ilma sewa li darba kien ilma likwidu u ħajt naħa l-ohra u din inħalqet speċi ta' avenue kif edha mela jienet nispiega l-esperiment imma biex naqleb għad testi jissa sewa għet jajlek xġara fit testi da sewa din id-drama kolla fejn għandek zewx hitan frizzati ta' ilma sewa u blarka għaddeja fin-nofs ġifirin inħalqet avenue twila sewa, u l-Izraeli ti min minn nofs. Issa, jekk inti tuqqa t-zomf moħħok, kiku dan l-effett illi dawn għet t-semmu dawn iż-żewċ xjentisti ma friżax l-ilma, sewa, infatti anka fit-testi għedlek l-ilma friża. kiku inti minn fejn ta' għaddi l-arka biss t l-ilma, sewa, biex tkun t-istata għaddi l-arka, għab kif appena ta' dil-arka serġi kollassa l-masaj, għallura ma' mux għet it-tjom ċans l-Ezraeli ta' wara jgħadu da' kienem. Literalment, kif ta' skont il-kalkolazzjoni li għamil tijena, sewa skont mitċen l-ewel ċensus li jittijħet minn Mosija u t-tini ċensus da' kienem. Ma' zewċ miljoni, klet miljun ruħ. Miex ċajta ġifiri. Għazġerat xena, għafinna. Għazġerat, emma, jina għamilt kalkulazzjoni. Sewa li għedaf di Paradox, mill-irġil kollha li ħamit ċensu sewa li tala l-ammont għal 3 miljon ruħax. Jina għat nikkalkula li kull raġel minn 15 sena fuq dan li għet jizzewħeċ sewa ma kienx hemm singles, u dak kull raġel li jiena tajtu ftit ta' tajtu nisa tajtu minn tnejn sa klet nisa kull wieħed, għax dawk kienu jippratikaw il-monogomija, ġifir li jista' jkollok iżjed minn mara waħda. Iġifier daw in-nisa kienu fabbriki ta' tfal. Veru kien jammonta għal popolazzjoni kbira, ma naħseb jena ferba mezzena biex jitilaw 3 miljon ruħ, naħseb jena daċħin esagġerat. Esagġerat, eħk? Esagġerat. Imma, għajan ninsew, għam dawn il-figuri, sew, eġifiri li xientifikament ma nafx kem tista tiġri di, li zewċ konġelati u jgħaddu dawn il-miljoni tani, sew, kemm ma testi għaj, l li zewċ ħitan ta' ilma ma ġewek konġelati me ta' l-arka, sewa, u dawn, dawn, speċi ta' għamlu dal esperimentu, konfermaw għadaw il-zewċ. Ja issa fil-taħt il-video tal-podcast namel id-dettalji sewa, għal-men ovjament ma xtaqx. Xkala zera, ma diħuġek. l-esperiment li sar mela, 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 ġo ċember, ġo -jo ġo ġo laboratorju, sar -in infatti da' fil-1990, segmix sejzbal. Eh, u da, irnexċelom jaddu, insomma, issa, kemmu veru, jenna ma nafx, imma huwa huwa avveniment interessanti li provokalek il ħsirtu da imma, ma, taw, dan il-mawzis effekt li irnexċelom jgħamlu, da, jenna fuq pjattaforma zejra, da, u ti provajuj, da, da jistajkun, dan seta sar, fuq skala kbira, ma nafx kem jistaj sejri, ta' ta' plasso bajnas fissens biex inti t-repella l-ilma ta' dija magnetika. Mux jekk għalek, għet li k-lawak inti t-manipola s-surroundings. Ta' madwar. Ija, naqra, naħseb jina saġerata. Jina nidħol f'kunċet ta' simbolizmu fil-bibja mill-li ta' storja, għakem emm elementi storiċi u politiċi u militari, ovvjament. Imma ma t-tħol biex t-prova dawn l-istramberiji, fimt? Ma naħsibx li s-sessib tarf għal kemm ma jżistu ċertu għaffariet illum għadna ma n-nix Sawa, pal meżempju meta tkellimna minn wara minn wara l kwinti fuq levitations u dawn affarijiet għal kemm tista' tasal għal teorija li tagħmel sens, imma kif sa tipprovom da' affarijiet, għaw minn hu bravu jlu jaħdem fihom jista' jorejna ki' forsi. Imma hemm affarijiet tantu' huma ambigwi, tant huma strambi sewa illi ma tistax tgħid illi sma' da' ġraw għax jiena l-fidi tiegħek tgħidli. jina' forsi ma nimxiex fuq dik it nasoċjom ma simbolizmu, għax fis simbolizmu iżjat insib li għamlu sens mill li ġraw fatwalment dawn l-affarijiet sewa. Mela dawn meta asmu l izraeliti meta asmu e, dan il-bahar, sewa skont il-testi, Kellu il soġġor taħħom ġo Sinaj, mela inti għandek, għandek il-peninsula ta' Sinaj, sewa, u din in naħa Din għandek il-bahar il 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 l Bil-kontra, tara, għant għom si għandek il-bahar l-ħamar u naħal għandek il-galf tal-akaba. Fejn infatti Ron Wyatt, l-arkeologiku Amerikan Ron Wyatt, sab daw kerroti ta' ċarjet. Is-sinti ta' jgħidli orrajt, dak kizmin fkħad bi ċarjet kien. Għax jgħet ta' soċi għan bil-fors ma' l Ma' l Għal-kem sa' paffariet autentiċi għamek li jgħim Ron Wyatt, fuq Ron Wyatt għet Ija, ħafna

dawn fil-verita kienu mhix salbu n-nies imma jtendlu għam mazzok. Sewa? Illi un daħlu s-salib minn aspet simboliku moħbi biex jaddu informazzjoni b'mod sigriet. Għalxi xinti t-tautentika dan is simbolu jekk dan is simbolu ġenwinament u b b'mod biex jibqa simboliku, għax ixti tġibbu fatwali, għax ixti t-tiprofa t-ċertu evidenza. Falmet eżempju, iridu jajdu l-salib, il-simbolu ta' salib huwa kristjan. Le, mu wix kristjan. Mu wix kristjan. infatti dak huwa simbolu Eġizzjan aqqas u eġizjan, għax l eġizzjani ħaduħ minn ximkien jħor, dan dan huwa simbolu illi jmur l-ura mijiet. Sabuħem. Naf, għax kemmi l-ura vizmin da. Għax tal-għal piramidem Mem xie rekord stak Imma, u li, mem xie, mem xie, mem xie Mem xie, mem xie, mem Imma meta għan xaħt jiprova jivalu l-motta kelma din, kien hemm din il-mara Illi kella ximart, mart, terminali U di, mis is-salib, U mm. identifikaw li right, dan kien is-salib ta' Ġesu illa li din All Orrajt, mela dan is-salib, dawn kollha lor, di kollha romantiċiżmu, sew li għatmaġraw, ma ġraw. Imma segwaċ għal nies illi jridu jemlu jiena. Ma nistax inmeri, ma ma xiejt li wek? il Daw, is-Santo Gral għandu l-poteri. Il-lanza tonġin għandu l-poteri. U l-leżar ta'

il bibja kolla jek. Kolla kolla jek. Mela, il bibja da għal-ftit, mux għal ħafna. Eżat, kif dejt nejt l-ewel. il bibja edha għal-dak il-li veru jaff xinu fil-ħajja. Miex għal-dak li għomax l-rutina ta' kull-jum. Mur jitqarben, xtara. Dak ma jaff xlaqtu. Makabli dak' il-li jemxie ma' mad ma' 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 Inti meta persona? Jek l ġewwa jgħid l-om t-fawġawa, mux barra, t kienu jgħamlu, ma' parrax televizjoni? Għabel, għabel, kienu jgħamlu, għabel, kienu ma' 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 z-zifna, inti għal-muqta l-kelma. Persona, illi wasal fl evoluzzjoni tijak, illi t-ħassiet ċaħġa, tajt ismamma jiena. Din is sistema etna rani, etna għamil affarijiet, illi mu tan natura tiegħi mhux jiena rrid nagħmilhom daw da qed niġi sforzat biex ngħix ħajja li jiena bażikament mhix tiegħi ma jogħġbunix jekk jiena inħobb nagħmel affarijiet manwali. Amma min ixteb għarġu l-offiċju. Imma s-sistema t bil-fors b'nidem akademiku. Jena t-namel kontraqalbi, kontra jena mux jtnejx ħajti, jena t ħajja ta' s-sistema. Għafna minn nisma ma jirrealizzaw tal-one size fit-sol, jridun għaddu kollam l-istess l-embut. Jizek fl-iġkun fuq Eżatt, kulħadd, għaddejq. Jew timxi mal-friġkell l-oħra jhom kell għattu. Ħu min irid fl-agrikoltura, mal-annimali, fin-natura, jekk jagħti titfagħwġ imdawwar b'erba' ħitan, dai, spissja jibdi spiċċaj jibla u l-alpinnoli. Ħax dan moħħu hekk maġun, da jrid fin-natura. Haw min poeta, kif tiġibu enġinier. Mata ma tagħmilx sen sa aħna m'aħniex kollha l-istess. Sewwa, jiġifieri s-sistema. Alek jisimawħat t-sistema għalek moħħok. U muasja, ekk għamel biex nerġaw nir l-ura fuq muasja. Mela, insibu illi, fit-testi, il-prezenza tal-mulej edha kull-imkien. il leġizjani id-distrugġijom u għelebom, mux l-Izraeliti, il-mulej. Għax il mulej daħal fil-faraoni u fil sultati kolla ippossjedijom dawarom -um kontra xurxin u daw kisru l-xurxin daw. Sawas so kont l-iskrittura ekteglek il-romantiċizmu, kif tittifem tifem jekk inti bniedem illi tħaddan il-reġjon, eksa t-tifema, jekk inti bniedem illi inżajt l attachments skolla ta' sistema, inkluz il-reġjon, għax dak u element ovjament importanti illi tittifem tifem għax iġ din mażra mandek mażra ma saqajk men, ma nistax nirlibera roħe minna, il-ħin kollu nħos dak it-toqol ta' religjon. Suppost talla ma jħares lej Ma jħares lej Allora daw kellhom xi privileġġ Infatti jekk qed tipprova tgħaddilek messaġġ il-bibja, imma meta inti tipprova titħol f'dak il-messaġġ qed taqaf l-iżball, jekk inti tara minn dak il-kunċett illi alla veru joqtol in-nies. Ma tagħmilx sens. Fil-verità huma ddeċidew hekk. Eżatt, imma dak ta' faxiex deċidew hekk biex jaħbu l-verità. Issa ħan għaddilek zewċ simboli oħra. Mela. Mela meta dawn ħelsu mill-Eġizzjani u daħlu ġosina jisewa, emmek dawn is-soġġornjaw għadu emmek għamlu diversi xur sewa, għax dawn kienu il-ftaqbattejt. triq taħħon kienet id-determinata jkomplu xiaw li sewa minn dan l-spiral tan-nar kif jieġi jider l-spiral ta' nar sewa, bob mela tlaqna għax il-mulej għalilna biex inkomplu l-vjaċ ta' meta, le, mux, le kif kienet meta l-spiral jider Eħe, u meta jek minix seris ballek kienet, meta jitla ġifiri ikkampja għaw, meta jitla ġifiri segwuni, minna li xaħġa kienet, kifat l ewwel dana konċet li tħalt fiħi izjet minna xaħġa sinu, u xkultant niprofa narġan itħol biex nżomru ħi up to date, sewa biex ma t-insiġġa għu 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 Eħe, issa, meta kienu għedin is-soġġorni għati ġo

Mo se għamel iċ-ċensus, imma biex ma nidħolx fil-figuri esagerati li jem. Sewa għax di meta toqgħod tara daqsxejn dawn il-figuri ġo assinaj li inġabru kollha fi dawn li dawk kienu kollha joqogħdu l-Eġittu, iġifieri kieku dawn sar s veru. Kieku da spiċċa bankrupt, immaġina sa kif ġien dipendenti jew Malta b'dan il baranin kollha sewwa, illi bnejna ok ekonomija fuq il-barranin. Dawn jekk jaqdu jiddeċiedu jitilqu kollha Malta Konna mwija bl-immagġelazzjoni. Aċ, infatti, daħ, jekk inti tuqgħod tifli l-istoria tal-Izraeliti in hija minn suġa Fl-Eksodus, dawn kienu jitt kontribwisġu, daħun veru kienu skjavi. Ja, kienu jagħmlu xoħal, u għu kienu kienu għu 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 fl tal-faraoni, sewa kien ħafna minnhom gwerieri, infatti l ħabiru, l ħabiru kienu gwerieri professjonisti. Kien hemm minnhom kienu li karvjaw il-ġebel. Kien kien kellhom ħafna xogħlijiet differenti, min kien ħaddaw, min kien ħaddiet, min kien alla tal-ħobs, min kien jien U ma kienu n-nies, iġifir da soċja ta' komunita gbira, sewa, imma kif l il-bibja, jek jinti t t numri biex tasal għal Għal kalkolo ta' tota kem kienu dawdin kienu f'numru, te' tasal eħu 2 miljoni u 3 miljoni ruħi, te' madonna kif jistajkun iġ dan il-farawni kien daqsek torta' injorant illi għalli kolla ġol l-istess post? Kieku jien biex nasal nemmen illi kien jem da' kien numru gbi 3 miljoni kien jom asmin fil-imperu eġizzjani. Ista' kun jem xie ħagħu ħra. Iġ-ġifiri. Ista' jem xie xie Nis?

Dik tħartli f ħaġa oħra, ma'sa hekk. Ax tagħmel għax l-istess ammontti kien hemm ġu dik il-belt isu. Tħħartli għeħe, dika dikha ipotezi ta' Freud. Axe hemm din-ħ-ipoteżi li Freud, eħel lili tagħmel: tagħmel sens sa'ċertu punt il li jekk kengħat n kien reġgħam biex il linnis tiegħu. Sew bad hemm ħafna fruit ma jaqblux ukoll. bħal-ħutu? Ejjo. Hemm ħafna affarijiet li ma jaqblux meta tinti tibda l-ewwel nett jekk ħanu qodu jekk fuq ipotezi li saret għall-mod tal-kelma klitt Telefu għammess mit-sena u warra muasja. Jien nizzjat nistanibbaza fuq testi tal bibja testi bibliċi, għaxu maħaf nizzjat antiki, jem li fuq ipotezi li s-saret fi s-seglu l ta' Freud. Interessanti ħafna, inti me ta' xaħġa. Għara, jak jena irrit, jak jena irrit illi ġesu veru mar l-Indija u miex veru miet.

da seta posizjoni li raqat, ġifiri, mbat reġa għam, ah, il u osma li jahbarra minn Ġerusalem, sawa. U dan jiex, emmi potezi li ta' 120 sena. Infatti, meta ismu xismu Notovic mar fil-ħimmis ġo eh, Kashmir, da' ta' testi tal-Budda, mek li jajt sawa, li kienem persona jisima Isa, sewa li ġeja minn Esaw, Jesus, għet jirreferi għal l-da kien il-mirakli u kien b'nidem saċħafna, kien b'nidem għaref, sewa, emmun baddan dan l-istess notovieċi li għal li dawn kienu skritturi li ġabom mill-ħemmiz Buddhist Monastery sewa ġu għal-Kashmir, u stess għal li dawn kienu falsifikazzjoniet, kienu frodi. Unkoll. Iva, għal li mux veru. U stess għal li ġifiri u Kienem kontroversja, kienem xejdu l Madof. Forsi ġim ħallas biex jajtek? Le, ġim ħallas biex iżommu manzi biex um, yeah, ah. jahbi kollox. Ġim ħallas minn. Aw, oh, madof, xejdu -um ta' taħt il-papa bħalissa. <coughs> Il-kardinal, kienem kardinal, -Kardinal illi kien għaddi l-somma flus biex jikkompensaħ ta' tal-flus ta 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 li nafaq, da Notovic, Nikolaj Notovic, sewa fis seklu l-għadda, biex jizzom l-informazzjoni l-għandu fil-mohbi. Assja. Da, imma bat jgħajt, illi kollox falsifikat. Issa da wara li publika kollox kien, sewa, issa ġara falsifikazzjoni kienu daw frodi jgħu bo bu, ma jgħaf. Għaxaw ħafna nies illi ħarġu jgħidu li ġesu miex verumiet, ma l-verita xini, meta jitħol l-element speċjalment li da kien jagħmel il-mirakli. Kif għal il-riki, il-riki għal tajjab ħafna li dawn kienu kollha rimedji li għandhom xaqsmu ma' list, infatti il kunċet il-kunċett ta' ist tal-vant beda diħel fin naħa tal-levant u mbaddaħal fl europa fil-mviz medjavali. Imma mbaddaħ il-kunċett sar diaboliku, un mbaddaħlet l-inkwizizjoni u dawn in nis li u bil-ħaxiex u għek, dawn kollha namlu organizzaw witch u naħar u għek, tifhem dak il-konċett u għaraj li tistaq. Jaħar u kienu li li. Oh, anka li li jaharqu, li li maħru. Kis sejn li jaharqu. Ġifiri, jek titħol fil-kunċet reali, li kina u remedji li kienu jisiru minn aspetti ta' xeja, xieħaltu la' xeja, xieħek jamlu medicini erba li ġifiri minn aspet naturali, dakku għakollu reali, n-nume għamlu għam daw il-nis, jgħamlu għam l-affarijiet, sew għannis, emmu bat ma ta' nitħlu tal-mirakli, un n ħaltu un potpuri ġesu Kristu, t-tifel tal-la u mirakli, Da' xej zejra drammatika zejja. l liġem kienu kemis tajbina. Ezzatt, infatti dikaj kemis. Il-lum il-ġurnat ħalla biex namlu l l Eh, men għal-kemija. Zawċ perm li leħ, maħti maħġ daw il-punt. Ta' l-punt ġembit. Mux għal-kemija, jisakħal għal-zawċ għaffarijiet. Eħ, biex inkompli fuq il-sujġet, biex inkompli jizzjet nevolvi fuq mosjem, meta. Waslu ġo sinaj, issa, isma daqxie ġara xa unneħat jitħol daqxie simboloġija uħra. Meta mwasi, tela fuq il-muntanja, sewa, tela fuq il-muntanja biex għaxajjat l-mulejda u għallu itlaw fuq. Għallu, sewa, għallu itlaw fuq għallu għaxirit inti il-kmandamenti. U da, tela fuq biex jittih il-kmandamenti. Meta tela fuq, hemm din il- l-avveniment il-li fuq sewa ma l-ewel net ejja ma ninsewx xill Michelangelo li l-mosew skolpi bil-qrun sewa bil-qrun skolpi issa jajdu l din mis-interpretazzjoni ta' ta' Saint Jerome jek meni sejr zbal sewa illi immis interpreta l-run għax l-run seppost post mux kienu imma kienu rraġi ta' daw l-hirġin minn rasmo sejr il-prezenza tal-bulej fiħ ġifiri sewa Issa, jek tuqat ħares li għamina aspet ziet profond simboliku il-post sess kien jismu Sinai u l olja kienet The Mount Sin, Mount sin sin xinu lalla tal-qamar lalla tal-qamar sin sewa is sumeri kienu jisibu nanar nanar sin blakka u sin issa meta mwase nizel Isma di, mela kollox sissa kollox relatat mal qamar astrologija. F'dan il-konċett, jekk ġesu u għampenġi bħala xemx, fi religjon kristjana, infatti meta titħol ġo krisja kattolika ħlif xmux ma tarax. L-ostja konsagrata hija simbolu ta' xemx sewa. Il-pjazza, li pagani litteralment, il-pjazza, il-pjazza ta' San Pietro, sewa, il-Vatikan, dikija ovjament ovvjament sfera li hija kalendarju astrologiku, kalendarju ta' xemx, kollox relatat ma' xemx, infatti darba, meta kelli intervista ma' ċertu assis. Għatlu għal xiexjena ta' id-dulom xil-verita l-innis illi ġesu mux vjeru tujelet fil-festa ta' xaċ di kienet festa romana fil-25 ta' deċembru u bida jiprofa... Iktar li għawessu tujelet? Skont il-teorijati għaj bejn april u meju tujelet, bejn april u meju tujelet, ġesu jgħak dejjem għam ovvijament kien persona storika. Kien għammettin, nittin, mux fil sajf Kif? Le, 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 fil-rebbija. Fil-rebbija, fil-rebbija.

Eħfem, da jisu qabat dak l-skript <imit> ta' daras li l-ek, misfav di xħenem, ma' jistik spiegazzjoni, xaqqas jaff xħiġara f'di xħenem. Ġifiri, Ġifiri, emdin, emdin il-relazzjoni bejn xħemx u ġesu. Mela, jek ġesu u għalla, mux jak jajdu li ġesu u għalla, ġesu u għalla, jak jajdu, sewa. Mela, l-ur dan jahwe. Na jahwe u għalla. Mux ekk. U kif għandu għisa? issa, għax dak ta' biex jidentifikaw. Imma għas kienu setaw jajdu għismu u koll. Għallek kienu jajdu el, lord, immis din issa. Mela jek ġesu u xemx u għalla u għall-istess u jħed bħal jahwe, mela dan u għal-xemx. Ix-xemx. Meta tala mosie fuq il-muntanja, fuq ħoreb, u lura Flexodus, kapitlu 43 40, vers 29 jekk minix sejjer zbal ma sejjer nizjel minn fuq l-għalja buċċu jiddi ħirġa d-dija min wicċu inti metta l qamar ħares li jxiemx jgħamil mux jirrifletti d-dal ta' xiemx relazzjoni astrologika emmek. sewa anke l-qrun l-qrun il krisint mun sewa tal-arab tal-musulmani emmek, ġal-arabija b jisek Emmek mit tempju ta' sin l-alla tal-qamar. Sinaj, il-peninsula tal-qamar. Kollox relatat astrologiku. Kollox, astroloġikament astrologikament emmek. Biex ta' xaqa, emmek tempju ta' ħatur L-alla ħator, l-alla tal-fertilita. U din l-alla ħator edha bil-qrun u koll. Sewa, Għan għandek, għandek, dik il-trasformazzjoni li kienu jizaw il-hermetic ta' xemx u tal qamar Għandek ħafna farijiet, hermetizmu, sewa astrologija. Kollox ija temmek. Inti me ta' tħares lejn din l-allahator edha bil-qrun, edha bil-qrun, l-qrun, mux għax kellu l-qrun, simbolizmu, sewa, anka me indjani eżempju, Iħarsu bħala il-baqra bħala n-nimal sakru. Għalxi xieħarsu lejn il-baqra bħala n-nimal sakru. Għax il il-baqra, r tal tal baqra edha ezzat bħal l-organu riprodattiv tal-mara. Iġifiri l-antiki ma kienux jgħamlu dawn il-simbolizmu għalxie, jamlu dawn l-affariet, illa li fertilità fertilita kienet element importanti. importantissimo, sewa. Ġifri, hemm ħafna affarijiet imdaħlin. Fejn meta fejn meta fuq il-muntanja l-aspett astrologiku hemm l-ispett divin sewwa. Issa isma' diġa oħra relatata mal-qrun. Relatata mal runa Meta meta mmosi tala u taħ l-axar kmandamenti, l net l-axar kmandamenti ma tagħhom lox alla. Kienu aktar minn Eħax daħħabba daħk il-film kellu 15 u mwa għat l I like him to give you, to give you 15 Kwa bwa għat l 10 Meta, metta daħu l-ewel net l-aħħi armantamenti mu mish izraeliti sewa Infatti jinsibu illi li ġetro li kien il-chief priest ta' midjan il-kuniħato ta' mwaseħ Sewa, taħħom l-ewel l Anka fil-Koran, fil-Koran, fil-Koran għaddes ek il illi ġetro ta' l-kmandamenti l-mosija. Muxqalla ta' xollu ġetro. Fil-verita' u kol, dawn laċar kmandamenti insebu għom li għuma ħafna qrib ta' regoli eġizjani. Illa li l-Izraeli ħafna mill-kultura u tradizjoniet eġizjani, fat l-arka l-arka tal-alleanza sejħela l-alli trid dik Eġizzjana mhux Iżraelita hemm ħafna affarijiet. Anke bħala qisin kubit. Eżatt, hemm ħafna affarijiet illi huma Eġizzjani sewwa. Mela da meta tal fuq u taħla l-axar kmandamenti, jena li għalla l-mulej sewa, u bijom u rom l-Izraeliti ed-din jiffestegġaw għamlu loġol ta' deb Dak l-avveniment fejn għamlu loġol ta' d-deb sewa, kienu ġabru, kienu ġabru il-fidet u ġabru id-depp u u sakem damen fuq Mosea, għamil erbajn ġurnat jem erbajn, sewa. Sakem dam 40 jem fuq fuq l-għalija, da, għamlu l sewa, u insomma, għadu jadu Meta nizel Mosea, u rom qed jiffesteġġaw Għabat la xarg mandamenti, għadda bomba. Għadda ايه اما اتنته اش ا اتنمج الامد بل اما اشرح ما انت ما Ina li u n li jħet jemlu minn jaff kif ħaj uffendun Da, mux wad belom la xar kmandamenti, għax jħet jaduraw xie għalla falz. Għassifisġat, ħaj batek. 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 ħaj batek infatti fil-kommentarju bibliku jajdlek. Jajdlek il-li dak muxala u ma ma kienu projbiti mill-li jamlu immagini ta' Alla. Fil-dak fil-kommentarju bibliku jajdlek. U ma mamlu xalla falz, u għamlu immaġini ta' Alla. Issa dan l l immaġini ta' minnu. Jekk it-tidħol, minn fejn veru ġabu il-ktib tal-ġenesi, sewa mis-7 -se tablets of creation enu ma' li għedin fil-Mużew -fil Britanniku Londra. Emm miktub illi l-alla li ju acquainted li huwa relatat ma' jahwe, dan is-simbolu astrologiku tijaw huwa taurus Taurus, loġol, l-oġol huwa barri kalf. Barri zejr, l-oġol. U għamlu għamlu għoġol. U għamlu dan l-alla li kienu jaduraw l-Izraeliti mux dan l-alla etern id-natura kif għaw ħafna n-nies illi jemnu f illi jahzbu li l-alla li jemnu ma' u għaddan l-alla etern, l-alla naturali li għedha u għihet minn daw l-entitajiet illi ġew f-dinja tal-fis-sittjum Entitajiet kozmiċi, għan bat l-Izraeliti, l autori sakri, għabdu għamlu minestrawja. Għabdu kifridu. Kifridu għum, skontit twemmin għemmin taħħu għan, għan bat mal meġġja tazmin wara l-uf tazmin, innis baqaw jemnu willi dan l-alla u l-Alla sabbaħu dal-għamsa Issa, mela, Dan tela għaw għamil. -ra ta' raġa ta' ħlaxar kmandamenti insomma u nizzel insomma u għallom -um lil li ġaridem <laughs> ra darbtejn. Nizgħu raġa tella u nfuq

l aspett li Li għalek nġibu inti u li interessanti interesanti, kif t-spiegħax inti u totalment differenti. Hemmek nuqat nismal l-assis li għajda din, da xie l-assijat jgħajt. Eh, mexek, mexek, mexek. Efem, kif għet nitkellem ma' Mirko, mirux mort u Konti li ma' mur u d-disa, asnaf 20 snin, li ma' nisegħi u Update nisimaw jitkellem konna għedina u dex. Morna il-Knisja, skużi, ta' Santa Lucia konna għamilna ġimma jemmek, u morna, għattilom, loħna għattilom tix morna nisema uddis, u għattahres lejja jisnijet ċaħġa, daħk l-għajri il morna insomma, għattilom jiva, u mordu veru ħat pjaċiri ġifiri, bidda jitkellem veru bis-sens, bidda jgħamil ħafna eżempji tajbin, imma mat metta jitħollok f'dak l-element religjus, u jidħal affarid bombastiċi, għattifem, jgħasra, jgħu għalek kollox. Mid-l-aspetti għaj, Imma minn aspet ta' persona religjuża jibda jgħid lek għax ma nimsewx illi alla għalek f'dan il-ktieb. Kif għalek? Int fejn ta' Mela alla jitkellem, insomma, mela natura jitkellem, kif tittajt bil-fors li danu u għalla? Fl-istess konċet, jek dan l-alla li jettejdu intkom illi jitkellem man nies kif ma dux jider il-lum? Kif maddu jietkellem maħat? Hopp, bżom naqra, bżom naqra. Misni, maħfas lakxie bottuna. Meloġ kell li konversazzjoni maħda, għajt li madnix nisamawillalla, għax d-beħedna mill big Bang. il big Bang. Preslet jespandi. Taj, beħedna. Tafana l bot tafna. Maddu xabat tibda is-salvetsa. Wa ħadd min biex ha kji jek jekk da, jekk int fuq shahat. Il li fuq Alla, il qabel il presence tiegħo kienet kontinwa il ħin kollu. Aħšjar assa daš, sar minnu għabel kien kontara f venimenti bħrajn qasmu njese u mum il-mewt xmiri jitkelmu għax eżempju fejnem l-istoria ta' balam fil-jemmin jew fil-numri jew fil-levitikus bieħk minn istjer izbal għax narġenajt il-bibja ma blajt jiex jena l ura ma niftakarx imma minn għalija numri qas levitikus kienem dan balam sewa kien jgħat fuq il-ħmar u qabat it bil-frostax bida jkaxkarlu saqaħ mal-ħajt. Sewa u daħin kollu jtieħ u l-anġlu talla taħ l-autorita l-ħmar biex jitkellem. U dal-ħmar qabat jitkellem. ألو ألو أشي شات شا ألو كم من تنيورانت للبلام سوا اجي في ريدن اش في البيبيا حنمنوا على الاستوريا اللي جي في استوريكا اللي جرات ديك لك إيه؟ احسبنا انا انت اللي انت لك حاجه هذه سوا ما بنترجعك الكونتاكت انت انت لك شهاجه شها مش نتشاريامنت għaxem, din l stori u għattajd l-ek l-ħmar, għatti għattajd li malla jista xalla, jizgur jista jġibu jitkellem l-ħmar. Għak t-temmene, fil-verita, fil-verita. Ejd li jinti, minnħalak dal-Univers daqs l-ostja. u ħajati kas għatra. Oh miex hekk, jekk toqgħod taħseb. Ma xekk jekk jekk kien taħtuqgħet u allura l-Izraeliti. L-Izraeliti, dikha hemm l-istorja simbolika li l-Izraeliti qed jirrappreżentaw l-umanità kollha. Lekkin ma tixto ħaġa forgrantati li dawnu huma stejjer veritarji. Dawn huma illi fihom meaning illi fil-fond u fl-isfond tagħha qegħdin jgħadu lek mesaġġ muħbi. Sawa, bħal meta daw, meta ġew biex meta Mose il beru mill-Eġittu sewa, daqgħet jitkellem fuq il-moħ. Fuq il-moħ kifinu maħkum fis-sistema illi aħna qegħdin maħkum tant aħna maħkum hemm sistema li tan ġejna r-ridotti bħala nies għal oġġett bħal robot, tipprogramma ħoġbu jaħdem kif irid, sawa, ġo sistema sewa, illi inti aqqas bistaf, ekk inti xħaj, jaw li. Kif darba minnom saqsejt, inti taf min inti l-nies? Bu, jidna f'min jen, jen, kevin, emma min inti fil-verita xħatta melaw? Xinu l-irwol ta' ħajtek, ta' nafx? Ma' nafx, sewa, iġifiri, il-sistema ekk iġibek u il-midja mill-leġittu għal-ġeriko, huwa it-tranzazzjoni <mim> e inti biex toħroġ mill-left mil, mil hemisphere għal right hemisphere. E Iġifri, <mim> dan huwa kollu simbolizmu spirituali. Anka il-bahar l-aħmar għal xiex aħmar. Għax dak huwa l-bahar tal-emozjonijiet, inti titteleb l-emozjonijiet tijak. il negattiv il-bizat tijak, il-bahar l-aħmar huwa. li għalli jirrapprezenta l-emozjonijiet. Sewa anka għandek dik l-istorja tal-apokalissi tal-erba tal-erba t Sa'wa, Sewa kollak fijom koluri differenti u kull kolur għet jirrapprezenta xaħġa. Sewa, jirdawnu ma kolla simmu veru kienem għaw aħmar, ahmar, ziemel iswet, ziemel li għedaw daw kolla simbolizmu veru kienem bħar aħmar. Kun taqsik xaħġa, kun zita, out of context minni. Allora ma tanti għandek tas-sumeri, fejja li ma nafx kux tlieta jew seba' dark figure surrounded by light by light. Fej daw apparentament imxew fuq l-art bejn iż-żewġ rivers bejn iż-żewġ majjar ħatma ma weġġa' Ma tant ken beżaw innies nies li l isuh laqdu minn hemmhekk kien iġejjar kellma xi Minn hemmhekk l-records tagħhom. Għana dik l-istess kontest pal tal-Bibja? Bela, mela, l-ewel net il-kelma, il-kelma. Palla allegorija. Imma bis-sumer miex ħassatan. Il-kelma propja bis-sumer insejt eħe, emme relazzjoni bejn it tnejn imma miex ħassata nija ebrajka sewa nsejċin l kelma propja għal l-avversarju biex niftemu avversarju sewa imma dikħadet ħadet konnotazzjoni kristjana bħala ladu għax din bħal sewa din hija terminu legali li tista' tużaħ biex t-defendi li l-ekin nifsek legali sewa bħal muazja l-redi jew desanova l-mott tal-kelma sewa laħdu satana, kienet kienet terminu legali sewa biex jiena eżempju immaġina jiena inti għedin il-qorti kontra xurxin mela inti l-avversarju xej mux mux neċessarjament l laħdu ġifir il-ritnuqtlok inti l-avversarju tijaj sewa imma minn aspet ebrajku ħadet konnotazzjoni differenti għal-ħassat għanġi iżjed personali għal-xiex. Il-għal-xiex, meta nitħlu fil-. fil fl-iskritturi fil... sumeri, insibu li kienem din il-battalja għad-dinja bejn iż-żewġ dinastiji primarji, sewa bejn id-dinastija ta' Enlil, illi huwa jahwe tal-Ebrajċi, sewa u bejn id-dinastija ta' Enki. Eja, Sawa, issa, infatti, kienu ġildu zewġ gwerer. U l-ħar wahda li kienu ġildu, eja dik te, ta' Sodom u Gomorra. East versus west. Sawa, għandek li tal-Vant. Illi jieġildu, għandek li blitt tal east Għal-Somera kadu għek, U li jieġildu kontra li blitt tal levant Sodom Gomorra jieġildu kontra xurxin. Dawk fiżmina Bram. Dik l-ħar wahda. U dawn kienu l xulxin. Il-nies ta', ta, ta, ta zewċ partijiet different kienu xul xin. Satan, -satan. Lado, l xulxin. Satana, ħas satan. L-għadu l-avversarju. Mandiċ konċet religjus. Hmm. Ija izjet politika. Militar. Għaddottawx. Għammu baħt, eżat, immon ħadu din il-kelma u assoċjawa bħala l-ħadu l-avversarju, l-avversarju li stajkun taħu konnotazzjoni zjet spirituali, sewwa. illa lix, un qabdu abdu, metta daħlu fil kunċett spirituali, biex jaqsmu lek il tal-muħ minn dik negattiva jew minn dik baxxa għal dik l-orja. Il-baxxa tawa konnotazzjoni li tinstema' instema bħala xaħġa avversarja oh, xe t-zommu klula mill dik Satana, l-Adu. Min aspet spirituali, mux min aspet religjus, sewa, għax min aspet spirituali jem different jem bħar jaqsam għall aspet religjus. L-aspet religjus għet jaqbat l-bombasticitajiet u għet reali, sewa, bħallu ċifru minn simbolu ġabu veru, sewa, serb jitkellem mux nafjena. Min aspet spirituali, jem simboloġi jenti t-tifem il-kodiċi, il-sajfers ta' simboloġi biex t-tifem il-meaning xinu jiġri. Issa, min aspet religjus dan satana penġewħ sewa bil-run li jiex l-infern li dan huwa il-sit ta' ta' l-infernijiet kollha li għandu l-leġjoni gbar ta' ta' xjaten sewa dawn qabdu id-demonju. Ix-xitan u l-luċifru ġabuhom figura waħda illi wieħed letteralment m'għandu xi ma' li li tal-lum għandhom x'jaqsam ma' Demonji jeżistu veru huma nies illi kellhom ħajja ġoġisem. sewwa meta mietu wahlu hemm weħlu daw letteralment weħlu. Palmet eżempju bniedem jidħol il-ħabs, dan bniedem ma jridx talem hemm fuq joqtol inaqat ma' gang. Et ma jridx, da ma jridx ma jirkupra bħalni nies oħra jagħmlu riabilitazzjoni, jagħmlu għaxar sinu joħorġu, mela ma baqaxim imwaħħal dan ħareġ, dan ankra hemm ġew. Min aspet spirituali mela dan huwa demonju, dan huwa l tiegħu biex jkisser u il-ħażen. Min aspet spiritu id dimonju, min aspet religjus, satana. U d-dak il-being biexna d-dak l-entita illi li t il-ħazin, sawa? Ila li xħarġa xħarġi mill tal taladu, satana, fattik huwa l avversarju M-batħal wkoll luċifru l-luċifru huwa għal tester divin, dak illi li jittantak miettan ta' e ta' si ma xaxi jobodok, imma tinsiex il-da kollu simbolizmu ma jeżistix. Inti, inti stess luċifru. Inti stess Alla għalhekk aħna l-opposti aħna Christ u Antichrist. Jekk sa toqgħod sejjer b'din id-drama il luċifru veru jeżisti u Alla veru jeżisti mhux qed ngħid li ma jeżistix Alla jekk intid tittarah minn aspett mitoloġiku sewwa, sa u wieħed jinnaf wieħed jista' trasforma f'alla f'narru f'dawn l-affarijiet sewwa, imma min aspett reali, Alla għalija huwa n-natura illi jiddistruġġi u joħloq. Cycles, menn, infini. Jina li għadak għalla, li ma nemminx, falla ma nemminx. Mux jina parti minnu, in natura ma għu t-għoċtiġi nibdaw nir-reġjonijiet, għax ma l lebda sens. Taħseb l-qoddim Taqqa religjonek balla u jieħet u dal-affariet, jaw jittispiċċar kollox xe religjon. Mekfem, li naħseb jima naħseb xe li għandu u għajt. Naħseb jina illi religjon jila t-tiklef skużi sorma daw l laħħar, l laħħar, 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 dinja da enormi ġifiri. Min aspet fiziku, min aspet ta' segwaċi, tilfu ħafna nis fejn li kellom qabel, imma min aspet ekonomiku da' un ġiganti da' un huma li l-spak. Ta' kullimkien, imkien, ta' kull ħadd. Ġifiri min aspet ekonomiku, min aspet militari, min aspet biologiku, min aspet politiku, huma, huma, da' un il el 2000 sena. Min 1933 jom jafu li ta' bin 1933. Mela, l uffo del duċe. l 1933, dawn għandhom, dawn għandhom, għandhom informazzjoni li għantikissima. Tinfatti meta u ma it-tron roman, il-Knisja Kattolika, dawn, il-librerijiet istatej tal-provinċi li għaw taħt il-kustodja taħħom, pal eżempju l-Aleksandra, pal Babilonia, u għek, tifem, dawn kellom erf. U kellom dettali li moru l-uf ta' snin, pal met eżempju, un tissib tavla. Illi biex ma noqodux namlu għazjetet ila. nsemmu <discretion> semmu xaħġa li forsi ġa jafu għan nisli għatijie dan il-podcast. Ezekiel Sewa, fezekiel hemm dettali li jgħidlek li dan Ezekiel meta kien qiegħed fil-pjanura qiegħed iħares lejn is-sema jara sema tinfetaħ u ra xi ħaġa u beda jispjega bit-terminoloġija li seta' jispjega bil-lingwaġġ limitat li kellu dak iż-żmien. U beda jgħid affarijiet imma bil-lingwaġġ li beda jgħidlek li eżempju the crash of thunder li infetaħ ismewiet li ħarġet xi ħaġa bdit tixel u rota ġo rota tibda tgħid imma ta' x'inhu jara, x'għedt jipprova jgħidli allura inti tibda tagħmel one plus one, illum nafu li hawn vetturi ġifieri ta' nies avvanzati għalfejn ħajqod toqgħod bis-sistema li m'hemmx mġvjeru veru, illum nafu da, ġifieri għanna għandna ħafna affarijiet. Mela allura inti meta toqgħod tagħmel one plus tibda tgħid. minn fejn ġabu dan id-detal Raxi dokumentarju, batte l-fsena ilu, id dokumentarju, le, ma jistax ikun. Sewa, da rom bajneħ, rom bajneħ da, da rom bajneħ. Dik dikki l-unika spiegazzjoni, sa' kemmiex, sa' kemmiex invenzjoni ma din hija fabbrikata. Lallu ma kemm l laqtu eżatt fuq rasu l-mosmar. Aċħara x dik, għat jispiegħu. Ma' n-sewx, ma' li jazekjel, ma' li u għax dak ma taqalluha kejjel. u xizzo, bxin kejjel, lo l sedda għal-fejta li d Ma jista xikejjel għaw. Ġifri. Jem ħafna affarijiet, hemm ħafna affarijiet li meta tuqqat inti taħseb fuqom. Sewa, tejt imma daw kow inċidenti, daw un-evvinta għom. Kien jem l-arfin l-ak l Eżat, eżat, meta l-apparel taħħom l-bisile u ma jisajħulu. Jisajħulu, it-tron

Issu kienem xaħġa. Jek tuqat, jek tuqat tara, il-papiet kif jilbsu. L-istess ħaġa. Pħal l-apkalu, kienu assisini. Il-handbag ma domx ma memm bedi. Ma li, ma naħsebx li jilbsu, il-handbag li, imma, salib. Il-krux, il-għol, il-krux. Sawa dak jilbsu. Jek tara l-anloċ solari li għandu għandhom l-istess fuq il-kaf tal-flok, tal-rob, tal-papa, imqijat u koll il-mitra il-mitra l-istess bħal tal-abkalu l-istess bil-ħal -bil tal-ħu ta' ħireċ ta' enki tal-abkalu tal-assisin li kienu jibbattezzaw li kienu jamdu l-innis infatti Sanġwan il-Battista Sanġwan il-Battista sewa Owa jismu San jek jekk mur l-ura, titħol daqxajn fl-ismijiet u l-etimoloġiji tal-isem San, mux San, so maġwanni, ġeja mill-kelma Johannan. Johannes. Johanes ġej minn oħanes u oħanes minnu. Dak li kien jirbess il-mitra bil-ħuta ek li kien jammet il-nis. Li kellu l-kal dak li tala minn ġol-ilma. Fimt li kienu jaqbdu n-nis u jitfawam ġol-ilma biex jammlu il-ribert. Tinħasel. Biex tinħasel. Nizlu u jaxlu u jarġajtellaw. Et li kellek n-tnaddaft u s-sarġajt tal-lajtek. Għal-jak kellum jgħamlu dawn il-battesimi, jġifiri dawn u makaltz. Antikissimi imma tawom stigma, mħiċ tawom stigma, taw brendjawom kristjani. Dak rritwal antik ħafna. Antik ħafna r-ritwal tal-ilmaw, tal-battesimu. Għand, għar, jgħak jmur l-għura lejn il-Sumeri, dak għandu għazi 6.000 sena. 6.000 sena. Dawn huma affarijiet, ara anki eżempju meta. Ma se biktar iddu jajdu sma t-tan ħasar għax t-intenta. Għallet Tista t-tan minn dak l aspett jek t-tit. Tista t-tan. Inti infatti, infatti, jett t-tan li għandek. Għallet t li għandek Għalek tinħasel? Forse inti kienem simbolizmu tal-ħasil huwa sorry, il tal-ħasil u simboliku. Mish miex fiziku, għiġi, mish mish mill mish li għandek, mill mill mish Spirituali li jakkumulaw, sewa li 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 kat jankrawk, bħal eżempju persona, kif semmek l ewwel għal tal kelma t bombastika bumbastika, d-demonju. Id-demonju tantu għamuħa, tantu li jakkumula f-faridġu fiħli ma jirriċi għafu, moħu għahel, pum, u ma jaffxajni zjet minnek. Pal-bnidem, bniedem fiziku ġifiri, jgħat f-din il-ħajja, jgħat jgħat bħal jgħat jgħat biex biex dak huwa bniedem illi la jimut ħajjaħel illa għalix il-konxu jħajjaħdu Aw u se tibqa l-istess li tkun l-istess li tkun inti għalek ovvjament tina terġa ċanziħor biex jissewi li għax inti l-konxu li jinti fil-verita kif ma tkunx tafem maħek terġa t-twiret għax inti ma jkollokx l-istess moħ

Għafem, jek kunem jgħat taħċi forma ta' drogi, jiprofa jgħamel xie esperiment ek. Bob Bigalow għamel komissjona studio li ta' miljon. Jek xie eh, alright, alright. Al kif studio, em... persona... l Kif ħaturi l-evidenza ma' saċtori għadi? Kif? Għem persuna. Li tista' tagħmel biex. Ħadmet ħafna. Għanna għareg li xinija. Mbotna li għarajt. Għarajt li għarajt. Għedda fuq xie video, di ġifiri. L-unika naħseb jena mod, l-unika, l-unika mod, kif tasal forsi tifem illi illi jekk inti eżempju kellek xi incident sawa, u kellek near death experience. Illi għaw nies illi kellhom u għaw ħafna nies li kellhom near death experience sawa. Issa near death experience inti Inti bazzikament li kun ġara, tlaqt minn ġo ġismek. Tlaqt. Sewa, issa jekk ġismek għadu tajjeb, għadu jiffunzjona, l-organi għadu mi jahdmu, il-muħ jista jkun ma jahdimx. Sewa, tista terġa tiġi l ma tibqa f'koma. Ittifimni, Imma semmek jekk inti mandek jekk qalbek mhux qed tiffunzjona jew jekk il-klew għallaw xi għaw spiċċaw, hemmhekk li ma jistax jiffunzjoni il-ġisem, l lura l-ispirtu ruh irridu jitilqu bil-fors. Għax ma tistax tużah il-ġisem spiċċa dak il-ġisem. Sew allura miet. Jekk il-moħ jibqa' jiffunzjona mhux imma tali mod illi inti tistat tkompletix b'mod normali, ir-ruħu l-ispirtu xorta jistgħu jaċċessaw jerġa' l-ġisem Sewa, inti tispiċċa persuna diżabbli. Min moħħok ġifiri eh, psikologika għan tispiċa persona dizabli imma l-ġisem xorta jistaj jintuza imma jekk ġisem marlu xi organu illi min ma jistax xi funzjona ma xie ekosistem ġa ġismek illi tista tissupli d-dem tista il-ġisem miet daqsek mela l-spirtu jirru jirridu joħorġu bil-fors bil-fors sewa imma jekk inti l-ġisem tista terġa jirġa jintuza mela inti kellek speċi ta' astral projection. Sewa, inti wasal sa' ċertu punt u bxie intervenzjoni medika, jew bxie mħabba inti jarġaj bit l-ura, bum, l jew għax għamlu u l il-pompa, jew għamlu u l-elettriku, tawk il-raġġi tal-elettriku, u bxie muħat raġaw il-ġeneraw l inti jarġaj lura jistajku, eżempju, per eżempju, ma tenti ta' għara. mod ta' s-sebtaf, jek kem xajja għara l-mewt, jgħu biex jastral projection. Ikku tkunu project tajtu trajn fl-imkien. Dajem jgħidu l-istess affarijiet. Daw li kunun det experience u bek li t-tanil u xnafjena. Ovvijament, għax inti semta, sanu. Imma jistajku, per eżempju, Aħna, inti taf li meta insir accident ġiet jitik comfort. Um, yes. Tolet go. Uh, uh, uh. Forse immaginazzjoni ta Menna. Minno. Fresli really tiġi da silk go psychedelic. Tipo. So, tip All right, semt. Inti jiġri din il ansej sejħu l-akemika sewa li tiġi l-ħaċċa fil-ġisem. Min jew glandola. Sewa? Ehm, e Eda tiftaħ lekċer tu ti għajow illi għat ġalek taħseb li jinti ħriġt minn ġismek. Bix tejt. Mille fil-ferret għadja Bix tejt li għaw Let go. Sib kam fil-bija. Nifem kollu xistajkum. Ma nistax nikkonferma jena li veru toħroġ minn ġisem fis-sens ta' out of body, iva, nista' mhux nista' nikkonferma, nista' ngħidha mod konkreta għax għaddejt minnha, imma issadni qatt ma kelli near death experience. Ma nistax nitkellem fuqha, ġifri smajt nies li jitkellmu fuqha sewwa u ħafna minn nies jaqblu. Iġifiri, flikunu fli għet jajdu, imma ma nistax nitkellem fuq għagġifiri nistanaj l-kejwa ta' vera, ma nafx. Allora, kif taħseb li dali seħu luħal la jow l entita xini jommin xoloq dal l-universin sa'b kullum kien? Mela, mela, Inti sejjaħt la entita sewa jum kella minn dan l-univers. Mela għandek l-entita nisseparawha minn dak il ħoloq l-univers sewa dikha fil-kunċett ta' dawn l-entitajiet li ġew u l-kreazzjoni vera. Jekk l-univers aħna jew l-entemmenti tal-ħoloq l-univers u daw jew kux kullum kien jekk kux qed jara ketta minn Mela, l-univers huwa kollox ġifri jekk aħna qegħdin ġol-univers, aħna parti mill-univers mal-aħna l-univers. Darba minnom em għadni kif għamilt eh, dik sezzjoni ta' għali fuq eh, fu l-astral projection ma nafx semmejtiex. Li semmejta semmej marriki kont, semmejta mariki, illi aħna sewa l-evoluzzjoni ta' infinita, xi darba rridu naslu skont, ovvjament, ipotezi tiegħi illi xi darba aħna rridu nsiru xemx. Tajli kiex jiġifieri nsiru xemx, illa li xiena nemmen illi jew iżjed milli nemmen inħoss illi aħna sewa xi darba konna bakterja fil-bidunet, fil-bidu bidu bidu bidunet konna bakterja, konna alġi aħna sewwa, konna xi tip ta' mikrobu mbagħad evolvejna. salna għasalna ta' il ġifiri, għattara mela diġa minn bakterja ġejt bniedem, mela minn bniedem sewa inti isek jekk għandek dinja. Sewa pjaneta. Jekk għandek pjaneta, inti taħseb li pjaneta ħajja jew mejta. Skon ċi tkun. Ġifiri, pjaneta, pjaneta, bħal tagħna d-dinja tagħna. X'taħseb li ħajja. Ħajja. Ma kif tista' tkun ta' fekk ħajja jew le? Sempliċi ħafna. Illa lix tipproduċi. Jekk hija pjaneta, e ngħidu jekk hemm pjaneta mejta u ġabla biss. Mhux mejta jekk kem pjaneta illi jahna naħzbu illi vojta di vakanti memxejn għaxajnejna ma jaraw ma ma jfessirx li memxejn. Sewa, bħal meta eżempju għomnek jistajkunaw xie entitajiet aħna mux naraw Issa emmen u temmenx. Aħna ma narawomx. Issa, vil-konċet jek din jek pjaneta ijiex ħajja jew le. Sewa. Jekk inti għandek il-ħamrija tipproduċi, mela l għura għattu għetilaw il għandek il-ħajja, mela l din id-dinja hija ħajja. Sewwa mela lura xiet iżomm ma' ħajja din il. Jekk tidħol fil-kunċett u tibda tipparaguna bniedem. Sewwa ta' skala u pjaneta. Mela lura jekk bniedem biex ikollu biex ikun ħaj vibranti u vivaċi jrid ikollu l-ispirtu u r-ruħ, mela lura d-dinja l-ispirtu u r-ruħ. Sewa, minn dak l-aspet li potizati għaj toħadni ġifir mela l-għura jgħak din id-dinja għanda l-spirtu u Di minn dajem kienet dinja. Dinja. Minn dajem kienet pjaneta di. Jena fl-potizati għaj ma naħsebx li dajem kienet dinja. Evolviet. E ma darba se t-spicċaw. ħafna, nkarnazzjonijiet inkarnazzjoniet fl-evoluzjoni taħħa, xi darba se sirxemx Xe darba kienet bniedem. L-evoluzjoni taħna, skont li ipotezi tiegħi ħafna fid-detall, edha fik tip ieħor, edha fik quantum gnosi sewwa, tħalf dik l u tfajt ħafna detall illi aħna maħniex mhix se nibqgħu mhux se jkollna bżonn dan il-ġisem li għandna lhom qal dejjem sewwa darban darba nilliberaw ruħna minn dan il-ġisem, aħna se nsiru xi ħaġa oħra. Se niġu sowl l-awtorità tagħna se tikber sewwa u aħna se nkunu Palma issa ħna għanna eżempju familja, sewa għanna tfal tagħna. Issa minn aspetti grand scale, aħna se jkollna familja oħra. Aħna se niġu e planetary parent. Mela l-familja tagħna xi tkun? Il-kontenut tad-dinja. Meta aħna se niġu solar parent, il-kontenut tal-familja tagħna x'inhu? Il-pjaneti il mura bla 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 bla. Dejjem nikbru fl-iskara, dejjem nevolvu, dejjem nikbru.

Ma nħoss niskom du xejn jek t-sejjahlu għal, jek t-sejjahlu għal laħ, jek t li t-sejjahlu. Ġanni U dan il-prezenza ta' dan il-fenomenu, jenni sejjaħlu kol bit termin inglis, the one infinite energy. Jena dir, edha kull imkien, Imma jek kinti, jek kinti, se stikjajt mot religjus, ma dik l-entita illi fissit jom tal-kreazzjoni, -tal -tal bdiet minn flok kreja, ti prokreja, sewa so, l edek mux edha kollim kien. Jena li ġdik bħalna edha t-evolvi. ċi darba kienet bħalna u fit-til dimenzjoni Issa edha fuq, ħafna potenti jizjat minna. Ibma edha fuq ma xorta mux għalla dik. Sewa, so, l-alla etern u natura U ħadd ma jaf minn fejn bida, ħadd ma jaf minn fejn tispiċċa, dawn huma mistoqsijiet illi ħadd m'għandu twaġiba lihom. <coughs>